Insalmulkom il-pjazza prinċipali tal-lokalità ta' Żejtun, jiena qed jinxkem flimkien ma' Brian Bonnici u Aaron Zara Xandira tagħna tkompli xandira li ilha li bdiet minn kmini kważi kważi n-nofsija ta' wara nofsinhar u li issa ser tkun qiegħda tissokta sal-ħin ta' seba' u nofs fejn wara li segwejna flimkien il-funzjoni tal-adorazzjoni tas-salib imiss issa li minn hawn ftit tal-ħin ieħor inkunu qegħdin nassistu għall-ħruġ tal-purċissjoni li toħroġ hawnhekk mill-Knisja Arċipretali warċimatriċi dedikati lill-Qaddisa tal-Orjent Santa Katarina tal-Iġandra. Il-wara nofsinhar tajjeb lilek Aaron u lilek Brian. Il-wara nofsinhar tajjeb lilek Etienne lilek Brian lill-telespettaturi tal-istazzjon One anke wkoll lis-semija kollha ta' One Radio Etienne u Brian illum tfajnal anki tagħna f'ċitta Beland iż-Żejtun fejn mit-tlieta ta' wara nofsinhar l-ewwel li xandarnilkom kienet il-funzjoni tal-adorazzjoni tas-salib u propju issa f'din ix-xandira li toħodna sal-ħin tas-seba' u nofs kif qalilkom tajjeb Etienne fejn waslulkom il-purċissjoni solenni bil-vari mill-isbaħ tal-ġimgħa imqazza. Bla dubju ta' xejn purċissjoni li fuqhom kulħadd iż-buħija li tospita fija din il-purċissjoni. Brian, il-wara nofsinhar tajjeb lilek. Il-wara nofsinhar tajjeb lilkom ukoll, insellem li telespettaturi kollha. Fil-fatt kif qed intaraw bħalissa s-soldati Rumani, truppa Rumana waslet ukoll fuq iz-zuntir tal-Knisja biex minnhom ftit tal-ħin ieħor naraw maħabtu l-bib tal-Knisja. U ovvjament jagħtu s-sinjal biex tinbeda l-purċissjoni tal-ġimgħa l-kbira. Wieħed irid jgħid ukoll li din hija purċissjoni antika, purċissjoni bit-tradizzjoni, purċissjoni wkoll magħrufa għan-numru ta' affari u anke għal personaġġi bibliċi kif se naraw aktar il-qudiem. Però issa ħanħalli f'idejn il-kollega tagħna Aaron biex ilaqana mas-sindku qabel ovvjament imbagħad inkunu qegħdin waslulkom kummentarju ħaj anke bi ħsibijiet spiritwali dwar dak li jkun qiegħed jiżwolġu quddiemna. Ekku, grazzi Brian u maġem bin il-qal il-mexxej ċivili ta' din il-lokalità il-Sindku Sur Ġew Attart l-ewwel nett insellim lek u nagħtikom ukoll merħba waqt din ix-xandira hawnhekk miż-Żejtun. Insellmu l-telespettaturi kollha tal-One u nodmet anke l-One Radio u qegħdin hawnhekk iż-Żejtun illum għal dal-avveniment kbir. Fil-fatt iż-Żejtun għandna tliet festi kbar. Dina, Santa Katarina u Żejt iż-Żejtun. Però il-ġimgħa mqazza għalini hija mill-kbar nett. U nistennewha u ż-żejtun kollu ikun qiegħed bil-ħerqa lest biex jiħusem fiha. Kif ħataraw se jkun hawn xi ħaġa sagra mill-aqwa f'sens religjuż, kif ukoll f'sens sekolari, f'sens ta' dak li huwa preparazzjoni għal proċessjoni mill-kbar nett bit-tiżjin kollu illi jixir ilha. Dak li huwa rakmu bid-deb, dak li hija fidda, xogħol fil-fidda, dak li huwa xogħol ta' terzjal fuq il-bradelli tal-kewba, dak li huma l-istat u n-nifushom. U naturalment tantu tant rikkezzi oħra tal-personaġġi li jieħdu sehem qed taraw it-truppa Rumana. Però hemm ħafna personaġġi bil-bies rikk immens illi żgur jagħmilha fost l-aqwa ta' Malta u Għawdex. Illi għal-folla kbira li ġaw se jkun da xi ħaġa illi żgur jibqgħu jiftakruha. Miż-żgħar li nġibu magħna sal-kbar nett. Nirringrazzjawkom ukoll illi intom qegħdin hawn magħna u nieħu l-okkażjoni biex nirringrazzja. Nagħmel ringrazzja il-Reverendu Arċipriet, il-Don Nicolas Paċ, il-Kleru u il-grupp immexxi minn Dunġino Gawċi l-Kummissjoni li torganizzaha din l-avveniment. Però il-dak kollha li jieħdu sehem u mhux dawk li jidhru biss, tantu tant li ma jidhrux. Ovvjament li ż-żewġ banet, l-aqda banda Żejtun u l-aqda mużikali Beland, illi t-nejn jieħdu sehem u huma ngħid biex ngħid hekk importanti ħafna f'din il-proċessjoni bid-daq tal-marċi funebri u naturalment lilkom qegħdin magħna illi għaż-Żejtun dina ser nurukom xi ħaġa li għal qalbna ħafna u nittamaw li lilkom ukoll ittikom soddisfazzjoni. Ekku, mill-ewwel jiena l-ewwel nett nirringrazzjak tal-kooperazzjoni kemm inti anke wkoll iż-żewġ soċjetajiet mużikali għall-kooperazzjoni assoluta illi sibna minnaħa tagħkom. Inti wkoll is-sindku ta' dan il-lokal tajb illi fifti tħin tgħidilna dwar bħala kunsill lokali kif tippreparaw il-ħidma tagħkom għal din il-festa ridu ngħidu kbira. Tibda llum mhux hekk anke wkoll nhar il-ħadd ħadd tilgħid. Le aħna xogħolna hu illi nippreparaw il-lokal
għal dal-avveniment. Tit-prepara t-toro, tit-prepara l-pjazzet, l-indafa il-preparazzjoni t-oħra illi jinqalaw tal-axħar illi fejta tal-proċessjoni t-tkun perfetta. Da kollu għaxu għal-Konsil Lokali u aħna ovvjament illi tulidna ħafna wara dil-proċessjoni fejna aħna għadna nibdew. Però peċir tagħna illi issa natu il-sem tagħna bħala Konsil Lokali biex tkompli tikberu tinnexxi. Sur Sint, kujna nirringrazzjak tal-kooperazzjoni mill-ġdid illi sibna minnaħa tiegħek, nawguralek aktar ħidma għal dan il-lokal ta' Nsabiħ, nawguralek kemm fil-kariga tiegħek bħala sindku u rridu ngħidu wkoll illi inti għandek kappelli oħra hawnhekk f'din il-lokalità illi inti president ukoll tal-aqda Banda Żejtun. U kif itinsemmu l-aqda tiegħek kanħalli f'idejn il-kollega Brian Bonnici fejn qegħdin naraw ukoll il-Banda Żejtun skirata f'posta sabiex tibda id-doq il-marċi funebri, però issa ħalli f'idej Brian sabiex laqgħana mal-ewwel it-tieni mistieden tagħna lejla. Grazzi lilek u lil Talwan kollha. Grazzi lilek. Brian f'idejk. Grazzi Jaron u fil-fatt miegħi wkoll għandi lill-Viċi President tal-aqda Banda Żejtun is-Sur Nawis Spiteri illi ovvjament fil-waqt illi s-sindku issa wkoll jieħu r-rwol tiegħu ta' President tal-istess soċjetà mużikali, aħna se nitkellmu ftit ma' Noel dwar dina l-festa kbira u mistennija fiż-żejtun xi tfisser ukoll għall-aqda tagħkom u anke kif tħejju għalih anke mill-aspett ta' attivitajiet. Qed nirringrazzjakom tas-servizz tagħkom. Min-naħa tagħna neħdu sem ħafna fija ċelebrazzjoni tal-ġimgħa kbira. Nagħmlu attivitajiet fis-sede tagħna tal-każin. Dis-sena minna model ta' knisja ġdid, setta vari fil-model. Għamilna rappresentazzjoni tal-bidu trattiment, ta' ċena. U kena zanzanna vara ġdida ta' Ġesu marbut mal-kanolla. Noel, il-banda bħalissa qegħdin nisimgħuha bl-ewwel noti tagħha tal-marċi funebri, l-impenn tal-band issa kif se jkompli jiżvolġi l-lejla u anke għadha. Issa lejla nimxu mal-proċessjoni, aħna nkunu wara l-vara tal-ord u nikkampanjaw il-proċessjoni, u mbagħad wara nitgħu fuq it-suntir, nikkampanjaw il-proċessjoni dieħla u komplement tal-banda mbagħad fil-nhar il-ħadd fil-ħodu għall-proċessjoni ta' Kristu Xogħol. Grazzi ħafna nawgura lilek minn issa lejt it-tajjeb flimkien mal-membri u l-partitarji tal-qada Banda Żejtun żwieten kollha. Se nħalli f'idejjet jien issa biex anke waslilna aktar intervisti din id-darba se niltaqgħu wkoll mal-aqda mużikali l-oħra. Grazzi ħafna Brian minn aqda l-oħra Żejtun. Jekk m'aħna rinomati għal xejn żgur li aħna rinomati għall-Banet. Miegħi għandi s-segretarju tal-aqda mużikali Belant, is-Sur Anthony Aquilina, il-President ukoll jinsab magħna, imma bħal snin li mgħoddija dejjem isib is-soltu posti jew fil-gallerija tas-sede sabiex minn hemmhekk ikun qiegħed jara l-purċissjoni ħirġa'. Anton, il-purċissjoni tal-ġimgħa l-kbira, l-preparamenti u dak kollu li s-soċjetà għamlet f'dawn l-aħħar jiem ikolli ngħid xhur sabiex infakru din il-ġrajja li żwieten tant aħna magħrufin għaliha. Ekku qed jien nistgħu ngħidu s-soċjetà tagħna ilha mill-bidu ta' twaqqif tagħha tieħu sehem fil-purċissjoni tal-ġimgħa l-kbira, ġifieri inna mal-154 sena 55 sena nieħdu sehem f'din il-purċissjoni hekk sabiħa u hekk rinomata taż-żejtun. Is-soċjetà tagħna bla dubju ta' xejn hija waħda mill-iktar soċjetajiet attivi f'dawn l-affarijiet relatati mal-ġimgħa l-kbira u nistgħu ngħidu li appuntu minħabbek għandna wkoll kummissjoni relata li għandha x'taqsam mal-attivitajiet konnessi mal-ġimgħa l-kbira. L-istess kummissjoni tuħsib ittalla diversi attivitajiet fil-jiem tal-ġimgħa l-kbira. Fosthom il-mejda illi minn sa attendi sa tara xi kwalità ta' mejda li għamilna mejda bis-smid u mejda bir-ross li nħadmet kollha mill-membri tas-soċjetà tagħna, kemm irġiel kif ukoll nisa u anke tfal jaħdmu fiha. U il-pageant li issa ilha diversi snin intellgħu din il-pageant li issa wasalna għas-sequence ta' għax inkunu bis-sequence bdejna miċ-ċenaklu issa wasalna fejn Kristu der quddiem Ponzio Pilatu. L-attendenza kienet waħda numeruża hawnhekk, kienet waħda li tagħmilek kuraġġ. U dan grazzi wkoll kif qed ngħidu għan-nies responsabbli li għandna fis-soċjetà tagħna li jaħdmu għatih sabiex jirnexxu l-attivitajiet relatati mal-ġimgħa mqatza.
Is-semtakom la dubda xejn issa huwa fl-irxoxt nhar il-Ħadd li ġej u mbagħad preparamenti għall-festa titulari. Ekku, però qabel xejn nalludi fuq l-irxoxt nistgħu nxemmi wkoll il-banda tagħna milli bħallum tkun dad-doq madwar 90 bandist. Ħarġet double album din is-sena, double CD album tal-Marċi Funebri, fej waħda minnhom kienet tikkonsisti f'Marċi Funebri ta' Sur Mastrijiet u hekk Sur Mastrijiet tal-Banda Beran. Ija bla dubju ta' xejn issa nhar il-Ħadd, is-soċjetà tagħna tieħu sehem ukoll fil-purċissjoni tal-Irxoxt, imbagħad s'intendi minn hemm nibdew it-triq tal-festa milli kulħadd jaf li nagħmlu festa kif jixraq lill-patruna tagħna Santa Katarina fit-tielet Ħadd ta' Ġunju. Sintendi s-soċjetà tagħna tkun minn qudiemnet f'beltna biex tiċċelebra dawn iċ-ċelebrazzjonijiet hekk żgħir. Grazzi ħafna Anton, awgura lilek lill-President il-Kumitat u lill-membri tas-soċjetà kollha lajt it-tajjeb u jessenduhom ukoll lill-familjari tagħhom. Aħna issa ser inkomplu bil-kummentarju li għanna ippreparatu li ħejjejna. Infatti, diġà rajna li ħarġet il-banda l-ora tal-Passjo, l-Passjo Domini Nostri Jesu Kristi, li ma banda l-ora għanda disin mill-isbaħ ta' Franz Tribi u li nħadmet mis-sorijiet ta' Ċini il-Ħamrun u li kienet imħallsa mill-prokuratur ta' dak iż-żmien is-Sur Spiridjone Ellul fis-snin 50, illi ta' min jgħid li dan il-prokuratur kien wieħed illi kien biżel ħafna fejn tidħol il-purċissjoni tal-ġimgħa l-kbira, tant illi anke lura fis-sena 1925 kien mar fuq pellegrinaġġ biex insejħulu hekk ġewwa Ruma fejn hemmhekk ukoll kien ħa il-maktur tal-vara tal-Veronika illi kien miss ma' relikwi tal-passjoni ta' Sidna Ġesu Kristu li ma' mbagħad li ma' maktur kien inġib Malta u li kien ġi ċertifikat fis-sena 1926 li kien mar fuq dan il-pellegrinaġġ u li kien intmiss ma' dawn ir-relikwi mill-Isqof Mauro Caruana. Ħireġ til-qarrieda tal-la li għalih inżid ħerqan minn ġo sema ta' tgawdija biex il-bniedem sab serħan. Ma' s-salib il-weġat kollha illi sibhom f'post ta' qlub frott il-qer u l-ħażin kollu fejn qatih jiġġerra dnub. Wajt flart u farrakt witċek, dik id-dija dak il-ġieħ kien jistħoqlok iktar sema fejn ir-re joħroġ rebbieħ. Mas-salib imdendel mifni fuq il-għolja tal-barkiet u minn nifdek emmen falla il-mulej si tismewiet. Purċissjoni hawnhekk solenni li bdiet ħirġa ftit tal-ħinilu akkumpanjata wkoll bil-żewġ banet ewlenin hawnhekk fiż-żejtun u allura l-aqda banda żejtun illi hija l-banda illi tilqa' il-ħruġ bil-vari ta' din il-purċissjoni illi wkoll tieħu posta mbagħad quddiem proprju l-Ord u l-banda belan din is-servizz tagħha jibda aktar tard fejn tkuni illi tilqa' il-vara l-kbira mal-ħruġ ta' din il-purċissjoni li wkoll il-banda Beland flimkien ukoll mal-banda Żejtun ilhom iż-żewġ soċjetajiet jagħtu s-sem tagħhom f'din il-purċissjoni għal snin twal. Ekku, qegħdin naraw bħalissa fuq l-iscreens tat-televiżjoni tagħna li ħareġ Giovanni l-Battista u żewġ tit-tfal miegħu, tfajla li qiegħda ġor gaġġa u li t-tifel li qiegħed ġor il-ħaruf li huma jirrappreżentaw ukoll il-profezija u jippreżentaw ukoll il-paraboli. Fosthom naraw tfajla li ġar qiegħda ġor il-ħut, tifla ġor l-ilma, ġarrab l-ilma u tfajla li qiegħda ġor il-ħobs. Dan kollu jkun qiegħed iwassalna biex hawnhekk issa minn hawn u ftit tal-ħin ieħor inkunu qegħdin nassistu għal ħruġ tal-ewwel vara. L-ewwel vara illi hija l-vara tal-Ord kif qegħdin naraw tajjeb fuq l-screens tat-televiżjoni tagħkom li ta' min jgħid li din il-vara hija l-ewwel vara li nsibu u li ma kienitx kif hija nafuha llum imma kienet vara imlibsa, kienet vara ta' trajbu, jiġifieri l-idejn u l-uċuħ kienu maħdumin mit-terrakotta fuħħar moħmi, imbagħad kienet statwa li kienet titlibbes libsa ta' drab ta' kull sena. L-imbagħad dan it-trajbu inkesab il-karta pesta biex qegħdin naraw il-vara li
minn hawn ftit tal-minuti oħra se nkunu qegħdin naraw toħroġ mill-bib tal-Knisja Arċipretali u Arċimatriċi taż-Żejtun. Hawnhekk ta' wieħed ta' min jinnota illi s-siġar tal-vari ikunu ftit kbar mhux ħażin tant illi ekku, naraw tħakkek kważi kważi mal-pavaljun ta' fuq. Grazzi għat-tekniċi tagħna li qegħdin jagħtu viżiv mill-aqwa għal dawk kollha li qegħdin isegwuna permezz ta' din ix-xandira diretta. Imbagħad ħareġ u mar bħassoltu fuq l-olja taż-żebbuġ. U dixxipli wkoll marru miegħu. Kif wasal hemmhekk qalilhom, itolbu li ma titlux fit-tiġrib. Imbagħad biegħed minnhom daqs stefa ta' ġebla u xteħed arkub teħ jitlob u jgħid: Missier, jekk inti trid warrab minni dan il-kalċi, iżda tkun magħmula r-rieda tiegħek u mhux tiegħi. Derlu anġlu mis-sema biex jagħmilu l-qalb, immu ħas dwejjaq tal-mewt fuqu u beda jitlob ħerqa akbar. U waraw, l-għaraq sarlu bħal qtar tad-demm iċarċar sal-art. Imnikket, waħdu, imwarrab, mitluq mill-istess ħbieb, kull faraġ minnu tbiegħed. Għalaq f'wiċċu il-bib. Xejn ħlif dwejjaq tbatija u fuqu it-tabija tad-dnub tagħna l-bnedmin. Imlibbes leħmeġ libsa ta' ħtija u ta' xbijat, ta' sriep u ta' mostri, ta' ħama u kruat. Ġesu l-ħaruf bla ħtija ġa baħar ta' moħqrija. Ipatti għal kulħadd. Qed jien anke wkoll Brian innutaw il-temp sabiħ li ħareġ għal-ġurnata tal-lum l-14-il jum mix-xar ta' April għal-jum il-ġimgħa l-kbira. Tista' tgħid temp sabiħ li anke wkoll intu dieħel iż-Żejtun tara bosta qarbli bil-bnader imtajrin mezza sta inkluż ukoll f'din il-pjazza ewlenija fiż-Żejtun naraw il-żewġ soċjetajiet mużikali rispettivament illi wkoll itajru ż-żewġ bnader tas-soċjetajiet tagħhom mezza sta. L-ewwel vara, kif diġa tilkom din li qegħdin naraw bħalissa li toħroġ mal-purċissjoni tal-ġimgħa l-kbira taż-Żejtun hija ta' dik ta' Kristu fil-Ġetsemani, jew kif inhi magħrufa aħjar bħala l-or tira li xtamin jgħid li hawnhekk iżwieten ilaqmuhom ukoll kważi kważi l-istatwi. Din l-istatwa ftit li xejn nsibu informazzjoni dwarha, iżda aktarx li fil-bidu kienet komposta minn statwa waħda u li turi xbija ta' Kristu arkub teħ fl-art maħduma fil-karta pesta. Lanqas huwa magħruf minn huwa l-artist, imma ħafna huma dawk li jattribwuha lil Saverio La Ferla. Minn studju li sar waqt l-aħħar intervent li sar fuq l-istatwa, Kristu Florazzjoni ħareġ fatt li kif diġa għattilkom dan kien manekkin li kien jitlibbes bid-drap u mbagħad ma' żmien kienet saritlu il-vestitura tal-karta pesta li qegħdin naraw illum. L-anġlu ta' miegħu huwa xogħol l-istatwarju Mastru Xandru Farrugia li huwa Żejtuni li kien joqgħod ftit passi l-bot minn hawn li minn idejh ħarġu bosta opri li għandna mhux biss imxerdin f'Malta u Għawdex imma wkoll se ħansitra l-bot minn pajjiżna. Jagħnat li aktarx din l-istatwa tas-setta hawn fiż-Żejtun tmur lura qabel is-sena 1800. Smajna li hawnhekk il-purċissjoni ta' Żejtun x'aktar xa fil-bidu tagħha fis-sena 1742. L-istatwa li naraw illum mal-Anġlu hija waħda aktar riċenti minn dik ta' Kristu għax jingħad li din l-istatwa kienet magħmula biex tifforma parti mill-istatwa titulari ta' ħaltar xin li kienet saret fis-sena 1827 li ma statwa Xandru Farrugia ħadem oħra floka imbagħad tat-titular ta' ħaltar xin. Issa li bta' idejn l-Anġlu huwa xogħol mill-isbaħ fl-interzjar ta' Żejtuni Vinsabela u li kien sar fis-sena 1983. Il-bradella li naraw hija xogħol Mose Dalmas u hi l-ewwel waħda li saret bl-interzjar għall-purċissjoni taż-Żejtun aktarx li d-disinn huwa dak ta' Giuseppe Baldacchino u li ilu mamul mal-120 sena. Qed jien qabel waqt li konti qed tagħti dik l-informazzjoni marbuta mal-ewwel vara li ħarġet mill-Knisja Arċipretali hawnhekk miż-Żejtun, bdejt ninnota dak li qegħdin jaraw it-telespettaturi fuq l-iscreens tat-televiżjoni tagħhom. Brian, literalment tara il-vara tiġi imżefna
skont il-pass illi waqt il-marċ funebri wkoll illi il-banda Żejtun qiegħda ddoq bħalissa u mill-ġdid terġa' tibda mixja l-vara bil-reffija ta' din il-vara iżefnu il-vara litteralment mal-katuba tal-banda Żejtun. Filmati verament mill-isbaħ li se tkun ukoll tistgħu itgawduhom fil-ħin li ġej permezz tal-istazzjonijiet One anke wkoll One Radio. Illum il-ġimgħa l-kbira. Suppost huwa jum ta' skiet. Skiet f'dinja maġla u ta' storbju. Skiet illi saħan sitra sal-lum għadu jgħajja tal-ġustizzja u għall-paċi. Skiet li jikbi id-dem ta' bniedem alla. Dem li Alla ma xxerriċċa għal xejn. Dan is-skiet hu miksur biss min-noti kiebja tal-marċi funebri. Mill-ħoss tal-ktajjen imkaxkra u mill-karba tal-Knisja sajma. Tal-maħbub li tteħed lil Arus. Illum għadna kemm berikna u għadurajna lill-Kristu li b'salibu u b'mewtu feda lid-dinja kollha. F'dan il-kuntest qaddis ta' skietu ta' talb, wara li ħadna sehem fil-liturġija solenni u tal-adorazzjoni tas-salib, tajna bidu għall-purċissjoni tal-ġimgħa l-kbira. L-istatwi li qed naraw, is-simboli juruna l-mumenti tal-passjoni ta' Sidna Ġesu Kristu. Dan għandu jservina bħala il-messaġġ tal-Evanġelu li l-Iskrittura twassar bil-kliem għax xbija u kelma idawlu lil xulxin. U għajtet il-kotra bla razan jissallab jissallab u għezzet kem felħet snina id-dejja maluqa bla ħnina għajjura jissallab il-bniedem li bla kbar imħabba fejjaqa għallima xebbaħħa b'dak li kelli jaħi lir-ruħ. Jimqabel li qietu, ollietlu u xejritlu il-frijej tal-palm. Issa għajtet il-kotra mitlufa, jissallab, jissallab, li ditu fuq olja, li jintem ma s-salib. Ma setax jonqos li Żejtun li jinsab tefa ta' ġebla l-bot mill-Kottonera jkun l-ewwel parroċċa li tiddakkar mit-tradizzjoni tal-komemorazzjoni tal-passjoni ta' Sidna Ġesu Kristu. U nisu jibdew jorganizzaw il-purċissjoni tal-ġimgħa l-kbira li ma purċissjoni wkoll qed din nassistu għaliha llum. Żgur illi sal-1742 din kienet diġà toħroġ mill-Knisja parrokjali dedikata lil Santa Katerina tal-Ixandra Verġni u Martri. Bħal kull imkien il-purċissjoni fil-passat kienet ħafna aktar penitenzjali minn dik illi naraw llum. Aktar informazzjoni dwar il-ġimgħa l-kbira hawnhekk fiż-Żejtun kif bdiet u minn fejn oriġinat. Ħankunu nistgħu wkoll inwassluha fid-djar tagħkom fil-ħin illi ġej. Però issa ħan ingħaqdu ma' Etienne Schembri li ħdeħ hemm l-arċipriet ta' din il-parroċċa Don Nicol Pace. Grazzi ħafna Aaron ħdejja sal-arċipriet tal-lokalità Don Nicol li se nkun qed noħodlu l-kummenti tiegħu. Dun, il-ġimgħa l-kbira hawnhekk dan l-aħħar konna aħna nħobbu nsejħula l-Mekka tal-ġimgħa l-kbira jew inkella Sevilja ta' Malta. Il-purċissjoni tal-ġimgħa l-kbira dan il-kult huwa maħbub bil-wasq. Il-kummenti tiegħek dwar iż-Żejtun dan il-kult, din it-tradizzjoni, din ir-reliġjożità. Din qed twassal anke b'mod li mhux kulħadd jifhim meta li jirriflett li jissir riflessjoni iktar profonda anke fuq il-passjoni ta' Sidna Ġesu Kristu. Jiġri anke meta persuna tkun qed taqra l-Iskrittura u l-Papa jħeġġiġna ħafna biex naqraw l-Evanġelju mod speċjali l-passjoni ta' Ġesu, tibda ġġib il-figuri li inti tara ta' kull sena u li dawn isiru ħaġa waħda miegħek, allura inti u taqra anke mhux b'mod biss li tisma' imma b'mod anke viżejf. Barra minn hekk hux hija waħda mill-isbaħ purċissjonijiet li għandna fil-gżira tagħna. U n-nies jiġifieri tapprezza anke x-xogħol il-ħidma l-artiġjanat u dak kollu li tirrekjedi fija. Ma rridx noħodlok ħafna ħin, imma rridek illi tasal biex twassal l-awguri tiegħek lil dawk il-Maltin u Baranin li qegħdin iseguna permezz ta' din ix-xandira t-televiżjoni u l-bot minn xutna permezz tal-internet għallajt il-kbiri li fuq kollox dan huwa dak li ser iwassalna hemmhekk ser nirħu l-milja ta' din iċ-ċelebrazzjoni ta' din it-tifkira. Illum fil-fatt jiena naħseb fuq trasmissjoni li qegħdin tagħtu intom ftakart fil-Morda. Illum lill-Morda stajt ngħidilhom kelma oħra
meta s-soltu kun najdilom offru id-batija għal mentom se tkunu hemm jew tarawha. Waqdu għama dikta Kristu għal-bżonijiet anke tal-parroċċa. Illum sajt najdilom veru, mintom se tkunu hemmhekk għax ma tistgħux toħorġu hekk, imma permess ta' din it-trasmissjoni se jagħmlu ilkom ħajja. Se tkunu tistgħu tassistu. U f'dan is-sens għadni jiġifieri ma rringrazzjajx lil One Production li qed tagħti din xandira hekk sabiħa li tfisser ħafna u ħafna għal ħafna nies. Irringrazzjakom inti ilek taħdem ħadd li rasi. Għak dik biss id-dispjaċin il-ħat li rasi l-ek minn xar daqqa tajd li ħagġa u daqqa tajd li oħra imma nirringrazzjakom ħafna. U anke u xek nishtiq issa dana memx salib, memx glorja minn għar salib, memx salib minn għar glorja. L-għanna t-batija rridu naslu xi darba fil-glorja. U l-glorja jkun kil-bambin rritu kol nar il-ħat meta niċċelebraw s-sibt fil-ħaxija l-ħat ċelebraw il-qawmin ta' Ġesu mill-imwiet. Li għalina dak ifissera ħafna. Grazzi ħafna Arċipriet kienu nieħu din l-opportunità wkoll sabiex fisem id-dirigenti tal-istazzjon tagħna nawgura lilek il-kumplament tal-kleru u l-iżwieten kollha għajt qaddis. Inkomplu naraw aktar personaġġi ħirġin, infatti fil-bib tal-Knisja bħalissa qegħdin naraw ħirġa l-arka tal-Patt. Din l-arka li saret fis-sena 2008 fuq id-disin ta' Serġer Dot Zejtuni Gino Gawċi ispirat mill-kultura Eġizzjana. Fuq il-qisin li nsibu fil-kotba mqazza li fiha il-poplu Ludi kien jitfa twavel tal-liġi, il-manna u il-bastun ta' Aronne li qegħdin naraw jimxi quddiem l-istess arka. Din l-arka kienet titpoġġa fit-tempju fis-Sancta Sanctorum, jew inkella biex infhemuha aktar fi termini eħfef il-parti l-qaddisa tat-tempju. U magħluqa wara purtira li warajha jidħol il-qassis darba fis-sena biex joffri s-sagrifiċċju għall-poplu. Din l-arka tal-Patt għandha xogħol fl-injam ta' Vinsa Bela, l-anġli huma tal-artist il-kavallir Alfred Camilleri Cauchi u l-induratura huma ta' Ruben u Mario Camilleri Cauchi. Ta' min jgħid li din ġiet motija lill-Knisja mis-Sinjura Lorenza Bonavija fis-sena 2008. Fit-triq lejn Ġerusalemm, Ġesu stqarr li kien jeħtieġlu jitla' fil-belt. Għax bin il-bniedem se jingħata f'idejn li dewwa. Fl-istess waqt l-Evanġelista Ġwanni jgħidilna illi Ġesu mar minn rajħa l-mewt tas-salib. U s-salib mhuwiex il-patibolu imma tron li minn fuqu jsaltan. Iċ-ċaħda tinvolvi tbatija partikolari ħafna. Is-santwarju l-aktar ġewwieni tal-qalb tal-bniedem jisfam tertaq quddiem dan it-tip ta' tbatija. X'hemm mar miċ-ċaħda ta' minn ikun qrib tiegħek. Ta' minn taħseb li jkun iħobbok u jurik mod ieħor. Bħal kull imkien il-proċessjoni fil-passat hawnhekk fiż-żejtun kienet ħafna aktar penitenzjali minn dik li naraw illum. Fil-fatt, sal-aħħar gwerra l-uniċi żewġ personaġġi bibliċi li kienu jieħdu sehem kienu Nikodemu u Giuseppe Tarimatea. Ma kull vara kienu jimxu sett ta' fratelli u tfal lebsin iż-żamarri, kuluri differenti minn dawk ta' vara oħra. Il-fratelli kienu jerfaw gandilabri sbieħ mhix hawnla biex xema waqt li t-tfal iġorru s-simboli tal-passjoni. Il-vara ta' Redentur kienet tiġbet warajha qatt kbir ta' penitenti b'wiċċhom mammat ikaxkru l-ktajjen. Kien hemm ukoll it-tradizzjoni li wara l-monument jimxu żewġ irġiel iduqqu l-violini u jkantaw il-miserere. Għalkemm illum il-ġurnata ż-żejtun flimkien maħal ormi huwa lokal li għandu l-akbar ammont ta' vari b'set ta' 12 tajb ngħidu illi sal-1960 kont issib tmien vari tradizzjonali biss. Minn dak iż-żmien żdiedu l-vari ta' tradiment ta' Ġuda, Pilatu jippreżenta lil Ġesu lil Lut fl-1962 il-vara ta' Kristu Mejun miċ-Ċirinew illi wkoll ġiet mibdula riċentament u depożizzjoni fl-1965 u Ġesu mżeblaħ waqt il-flagellazzjoni fl-1985. Grazzi ħafna Aron ta' dik l-informazzjoni li qed tgħidilna ħdejja għandi lil Spiru Buttigieġ li hawnhekk fiż-żejtun huwa wiċċ magħruf mhux maż-żwieten biss imma madak kollha li huma dilettanti b'mod partikolari tal-vestwarju tal-ġimgħa l-kbira. Wieħed mill-personaġġi l-qodma il għaliex il-purċissjoni ta' żejtun ħadet l-iżvolta tagħha wara t-tieni gwerra dinjija għaliex sa dak iż-żminijiet kienu jieħdu sehem fiha biss
il-personaġġi Giuseppe d'Arimatea u Nikodemu li kienu jkunu qudiem il-vara l-kbira. Spiri, xi kemm ilek tagħti l-kontribut tiegħek waqt il-proċessjoni? Ovvjament jiena nagħti l-kontribut tiegħi minn dan li kelli 6 snin meta kont tifel nilbes jiġifieri bħall-oħrajn u kont abbati. Biss il-volta li qed issemmi inti dwar il-gwerra u il-personaġġi li huma fiż-żejtun. Dawn bdejthom jien fin 1964. Jiġifieri qegħdin ngħidu xi 53 years ilu. Minn dak iż-żmien fajna nikbru ftit. Intu wkoll ġieli kont diħusem qed jien ukoll. Insomm, iżwieten kollha għal din il-purċizzjoni, għal din il-festemlu minn kollox bil-familja sħiħa tagħhom. Barra minn hekk iż-żejtun u pajjiż li dawn l-affarijiet jiċċelebrhom, jiġifieri mhix il-ġimgħa kbira biss għall-preġessur il-korpu Santa Katarina tifhem il-patruna tagħna. Il-ġiġ banet jieħdu sem fi jom dawn kien fil-qalb ta' Ġesu kien fil-ġimgħa l-kbira u kien ukoll fil-festa premja ta' Santa Katarina. Jiġifieri żejtun baqa' mhix ngħidu dak li kien, żviluppa ħafna ruħu, imma il-proċessu tal-ġimgħa l-kbira qiegħda f'qalb kulħadd. Ġieli li jgħidu li isma' żomm li post għat-tifel, għat-tifel li kontu żgħir. Illum għandna kumitat. Ila salu l-kumitat ilu sew u qegħdin iktar nippruvaw inżommu iktar serjetà minn l-arċipriet li għandna u mill-arċipriet ta' qabel ukoll qed tifhem u nieħdu pliċir ukoll meta jiġu xi stazzjon bħal ma ġieli ġew qabel perkaru il-Super One l-aħħar li tkun ġie kien ħadd hemm Reja Zuppardi, ħabib tiegħek ħafna u nsemmilu naħseb Reja Brasils imma kien ukoll ħadu l-pulsizzjoni tagħna u ħaduha bl-ikbar serjetà u ekku kif jitlob ix-xogħol tax-xandir. Spir, nirringrazzjak ħafna tal-kumment tiegħek, naf li inti tkun imħabba ċorta waħda ġewwalk ġewwal-Knisja. Aħna ser inkomplu hawnhekk nikkummentaw dak li qegħdin naraw. Infatti ser inħalli f'idejn Brian u f'idejn Aaron sabiex jikkummentawna dwar il-personaġġi li ħirġin bħalissa dawk li qegħdin naraw illum illi qegħdin naraw bħalissa li huma l-Apostli. Ekku, fil-fatt wieħed mill-Apostli kien Ġuda illi minnu ftit tal-ħin ieħor ukoll se naraw l-istatwa tiegħu. Min kien il-ħobs miegħi dar kontra tiegħi. Hekk naqraw fis-Salmi. Ġuda, dak li għandek tagħmel aqbad u għamlu, qallu li m'għallem Ġesu. Dak Ġuda. Din hija espressjoni li għadek tismagħha fuq fhom il-poplu tagħna, b'referenza għal xi ħadd li mhux ta' min joqgħod fuqu, li huwa traditur. U x'hemm mar mill-ipokrizija. Il-pubblikani u n-nisa ta' triq jitlu qabel l-ipokriti fis-saltna ta' smewiet. Kien ikun aħjar għalih li kieku matwil iċ-ċejn għal Ġesu għal dak li kellu jitradih. Ġuda ddispjaċih għal dak li kien għamel. Ma dispjaċir tiegħu ma waslux biex jiġu wiċċ imwiċċ maċ-ċokon u mal-faqar tiegħu. Ma felaħx ikompli jgħix bis-sens qawwi taħt tiegħu ta' tradiment. Għalhekk ħarab mir-realtà u fittex il-mewt li teħles malajr. Ma ntebaħx li l-grazzja ta' Alla li kienet se tiġi ssiġillata bil-mewt ta' Ġesu kienet akbar minn kull ħtij oħra, inkluż tiegħu. Id-nub ta' Ġuda kien ċertament wieħed aħrax tassew. Luqa jiddeskrivi lil Ġuda bħala dak li sar traditur. It-tradiment tiegħu sal l-istess definizzjoni tiegħu. Ġuda. Min jaf xaf sa taqal bħas Ġesu li kien jaf li Ġuda se jitradih. Omulej, nitolbuk biex tgħinna, ħalli ma nittradixxu qatt lill-ħbib tagħna u ma nwarbu qatt il-prinċipji tagħna. Bew sażilt Ġuda biex titradih lil bin il-bniedem. Qegħdin naraw ukoll diversi skritturi li jittieħdu minn l-aħħar kelmiet illi nsibu wkoll fil-passjoni u l-mewt ta' Sidna Ġesu Kristu dak ifisser ukoll li minn hawn u ftit ħin ieħor toħroġ it-tieni vara mill-Knisja Arċipretali dik ta' Ġuda. Tepis qegħdin naraw li bħalissa ħarġu diġà il-forċini illi ser ikunu qegħdin jakkumpanjaw lil din il-vara wieħed jista' jinnota wkoll kif diġà għattilkom anke mal-istatwa ta' Lord il-kobor tal-siġra illi hawnhekk iżwieten huma magħrufin illi jkunu qegħdin jerfgħu. Hawnhekk ta' min jinnota illi kull vara
għanda ir-rettur tagħha. Kull vara ikollha persuna li tkun qiegħda tieħu ħsiebha li flimkien mar-refija tlaqa lir-refija tagħha u tieħu ħsieb dak kollu li kollha bżonn il-vara. Ħarġet il-vara ta' Ġuda, it-tieni statwa li naraw hija din it-tradiment ta' Ġuda li żwieten jirreferu għalija bħala l-Ġuda. Din l-istatwa hija bil-wisq riċenti aktar minn ta' qabilha. Hija kopja tal-iskala santa li nsibu f'Ruma xogħol li hemm maħdum fl-irħam. Din la naraw ma' din il-purċissjoni hija xogħol Angelo Capoccia li nġibet Malta mill-Italja fis-sena 1961. Ma kienx statwa ġdida għall-Gżejjer Maltin minħabba li l-vara li tirrappreżenta it-tradiment ta' Ġuda kienet diġà teżisti mas-setta ħall-qormi. Il-bradella hija xogħol Vinsabera u l-brazzi huma xogħol żejtuni maħdumin minn Tarċisjo Kassar fuq id-disin ta' Giuseppi Tabone. Wieħed irid jikkummenta wkoll qegħdin naraw din l-istatwa ta' Ġuda, il-ħeġġa li hawn tbaqbaq fost iżwieten partikolarment anke r-refija ta' din il-vara. Punt interessanti forse ma ssibux fi bliet urħula oħra huwa l-fatt li saħan sitra hawnhekk fil-pjazza ewlenija taż-żejtun f'wieħed mill-ħwienet li hawn fid-dawra propjament għandna wkoll faċċata tagħna jinsab hawn bar li fih nistgħu ngħidu hekk ipoġġu d-dilettanti tal-ġimgħa l-kbira matul is-sena kollha. Sena sħiħa matul is-sena kollha. Ekku, iduqqu l-marċi funebri jaraw films epiċi relatati wkoll ma' din għall-ġrajja. U għandhom rabta partikolari ma' din għal-vara ta' Ġuda fil-fatt kif tidħol anka fuq il-bar issib statwa kbira ta' replika ta' din l-istatwa fost. Dik hija l-abbozz tal-istatwa li nsibu fil-Knisja. Fost ħafna wkoll ritratti tal-irfieħ ta' din l-istatwa matul is-snin. Inkomlu naraw aktar personaġġi li jkunu qegħdin joħorġu minn ġewwa l-Knisja, qegħdin naraw bħalissa żewġ soldati Rumani b'armatura mill-isbaħ li ser ikunu qegħdin jakkumpanjaw din il-purċissjoni. Ta' minn ngħidu wkoll li l-purċissjoni din is-sena ser tkun qiegħda tieħu dawra differenti minn dawk li ħadet snin ilu. Mhijiex il-triq li kienet tieħu qabel mhux dejjem kienet dik li nafu, imma llum il-purċissjoni qiegħda tieħu triq differenti li hemm xejn iżar iqsar minn dik li hemm dor jinbija, imma ser tkun qiegħda ddur u tħuf ukoll f'inħawi oħra taż-żejtun. Grazzi għad-direzzjoni ta' Derin Parnis fil-ħin li ġej se tkun qegħdin propju issa. Qegħdin taraw il-brazzi żbieħ illi iżejnu propju dawn il-vari. Xi ħaġa illi tolqtok meta il-vari tal-purċissjoni ikunu għaddejjin tul it-triq anke wkoll kif jixirfu mill-bib prinċipali tal-Knisja Brian, tibda tisma' il-ħoss sabiħ illi jagħmlu il-kristall propju li hemm imdend li ma' dawn il-brazzi. Tisma' l-vara ġejja bil-mod b'dik iż-żifna sabiħa illi żwieten jerfu b'tantoża dawn il-vari. U kont lari wkoll li bliet ir-ħula l-oħra fejn hemm il-purċissjonijiet u l-vari tal-ġimgħa l-kbira. Hawnhekk il-vara ma jiżżejnux bil-fjuri, xi ħaġa li ssejba hawnhekk biss. Ovvjament ipattu għalihom hawn dawn il-brazzi verament sbieħ, fidet verament mill-isbaħ u ċertament jekk qed insemmu sbuħija ma nistgħux inħallu barra wkoll sbuħija anke ta' l-istess bradelli bl-interzjar. Ekku l-brazzi tal-fidda jew inkellem meta ieħor abjad li jixbaħ il dak tal-fidda. L-pittur Karwana kien għamel l-ewwel diżinja l-brazzi ta' Redentur tal-vara l-kbira u tad-duluri. L-oħrajn saru aktar tard, inħadmu minn diversi Arġentina li huma wkoll l-artisti li jaħdmu l-fidda fosthom kif għalilkom u smajtu Tajjeb Etjen, Tarċisju Kassar u anke wkoll Giuseppi Aquilina, it-tnejn li huma wkoll huma minn din il-lokalità taż-Żejtun. Inkomplu nsegu wkoll aktar personaġġi ftit tal-ħenilu rajna anke lill-soldat Ludi. Qed ifakkarna wkoll fil-tuħ ir-ras ta' San Juan il-Battista, il-prekursur tal-Mulej fuq talba wkoll ta' Salome. Iċċuqlajta illi tiddomina wara l-qudies tas-sitta tal-bieraħ fejn isir il-ħasil ta' 12 l-apostlu li huma wkoll rappreżentati minn diversi komitati hawnhekk fiż-żejtun, il-ċuqlajta illi tiddomina f'dawn il-jiem, Brian, f'dawn il-jumejn, illi kontinwament sal-ħruġ kollu tal-purċissjoni
tibqa issemma il-ħoss tagħha dak kif isser ukoll anke wkoll iddaħħal aktar il dawk illi ġew hawnhekk fl-atmosfera tal-ġimgħa mqazza. U jekk iżwieten forsi matul is-sena għalkemm żgur mhux il-każ b'xi mod jinsew ftit il-ġimgħa l-kbira u l-ġrajja tal-kruċifissjoni. Ċertament illi fil-misra ħewlieni, eżattament qudiem is-sede ta' l-aqda Banda Żejtun, jiddomina din il-pjazza nsibu salib mill-isbaħ. Salib illi għalkemm ma twaqqafx biex ifakkar il-passjoni ta' Sidna Ġesu Kristu huwa marbut ukoll ma' ġrajja storika ta' pajjiżna wkoll fil-ħakma ta' żmien il-Franċiżi, però dan qiegħed hawnhekk ukoll bħalma nsibu diversi slalep oħra fit-toroq u fil-imsieraħ tagħna ifakkarna fir-rabta tal-poplu Malti mal-ġrajja tal-kruċifissjoni. Infatti dak is-salib ta' min jgħid li kien inġib minn Santa Liberata il-Kalkara fejn kien wieqaf hemmhekk fis-sena 1700 meta kienu ħabtu l-Furbani għal-Malta u iżwieten ta' qalbina li huma kienu telqu bil-ġiri minn hawnhekk miż-Żejtun għal Santa Liberata għall-Kalkara fejn kienu ġabu dak is-salib u tifkira tal-ħelsin minn idejn l-għadu kienu waqfu hawnhekk fil-pjazza prinċipali tal-Knisja. U proprju wkoll f'dana il-post illi ħafna wkoll jafu li huwa post mill-bikrin f'Malta. Nsibu ħafna wkoll toroq imserpin illi fakrun anka fil-ħbit illi kien isir hawnhekk anka mill-istess Furbani billi kienu jitlu fl-inħawi ta' Marsa Xlokk u jibqgħu telajn hawn fuq. Nistgħu ngħidu hekk ukoll illi r-rabta tal-Żejtun ma' Santa Katarina hija rabta antika ħafna. Bnewla din il-Knisja waħda mill-knejjes sbieħ f'pajjiżna li sal-ġurnata tal-lum ħafna għadhom jirreferu għaliha bħala l-Katedral tal-Vant. Anka wkoll nafu li l-pożizzjoni ta' din il-Knisja kważi tiġi wkoll bidritt il-Katedral tal-Imdina u laqgħet insemmu l-Katedral tal-Imdina wieħed irid jgħid ukoll illi ovvjament nhar l-erba' anka sa minn żminijiet ilu kienet issir il-purċissjoni mill-Katedral tal-Imdina hawnhekk b'rabta ma' San Gergor. Fil-fatt l-ewwel Knisja dik eżattament faċċata tal-Katedral tal-Imdina hija wkoll dik ta' San Gergor. Ħalli naraw issa tixref il-bib l-istatwa tal- marbut l-istatwa ta' Ġesù flagellat li huwa wieħed mill-isbaħ statwi li nsibu f'dan is-sett vari. Huwa xogħol iż-żejtuni Mastru Xandru Farrugia li jista' jagħti każ li qabel din il-vara seta' kien hawn xi vara oħra ta' Kristu marbut. Jingħad li din l-istatwa hija maħduma minn zok ta' siġra fuq dik li nsibu fil-kolleġjata ta' Bormlaw li kien ħadem Xandru Farrugia fuq replika ta' Pietru Paul Azzopardi li it-tnejn li huma kemm Xandru Farrugia u Pietru Paul Azzopardi kienu allievi ta' Marjanu Gerada li nafu bil-bosta x-xogħol mill-isbaħ li kien ħareġ minn idejh. Dan kollu huwa dokumentat f'kuntratt li kien sar fit-2 ta' Ottubru tas-sena 1844 bejn Aloisio Zammit li kien il-prokuratur tal-ġimgħa l-kbira għal dak iż-żmien fiż-Żejtun. Il-bradella illi naraw fuqha din il-vara hija fuq id-disin ta' Franz Tribi u nħadmet minn Orenzio Buħaġar. Fl-1994 il-bradella kien sarilha xogħol ġdid minn Vince Abela. L-ima bradella hija magħmula minn injam tal-ġews Amerikan u l-interzjar huwa tal-Larinċ u li kienet iżanżnet għall-ewwel darba fis-sena 1955. Ir-raġġiera illi naraw ta' Ras Kristu fuq din il-vara saret mill-Arġentir Żejtuni Giuseppi Aquilina. Mill-Evanġelu skont San Mark. In-nies telgħu u bdew jitolbu jagħmel kif kien jagħmelilhom dejjem. Abad Pilatu qalilhom: "Tridux nitilqilkom lis-sultan tal-Lut?" Għax hu għaraf tajjeb illi l-qasisin il-kbar kienu tagħu lil-Ġesu f'idejhom minħabba lejra. Iżda l-qasisin il-kbar bdew ixewxu n-nies li aħjar jitilqilhom lil-Barabba. Pilatu reġa' staqsa u qalilhom: "U x'nagħmel imbagħad dak li intom issejħulu s-sultan tal-Lut?" Iżduma nfexxew jgħidu mill-ġdid: "Salbu, salbu." Qalhom Pilatu: "Imma x'għamel ħażin?" Huma aktar bdew jgħidu: "Salbu." Pilatu imbagħad biex joġob lin-nies telqilhom lill-Barabba u lill-Ġesu wara li taħ iswat tajulhom biex isalbuh. Ma seta' qatt il-bniedem jgħix taħt dik leħreġ swat.
flagelli, kollam, siemer, kulħadd, kelb, irrabjat. Kulħadd inżel fuqu u l-fuq bil-erra jsuqu, arwis mill-li kien bima. Imbenġel ġesu wasal, miġruħ minn kull imkien, u dmija mċarċra u wilma iċarċru bħal widien. Infarra u ċedut, samdu kol madut, kif ħabbar il-profeta. Qabel wassalnilkom informazzjoni dwar il-vara tal-marbut illi issa tibda t-terraq mat-toroq ta' dan il-lokal, kon edin nitkellmu dwar iż-żbuħija ta' din il-Knisja Arċipretali, inkluż ukoll il-faċċata majestuża illi din il-Knisja għandha, li nbniet fl-1692 fuq disin tal-arkitett Lorenzo Gafà. Il-benefattur kbir ta' din il-Knisja kien Girgor Bonnici għal xi żmien ħakkem propju tal-imdina, ikkonsidrata minn ħafna bħala l-kopolavur ta' Lorenzo Gafà. Il-faċċata ta' din il-Knisja hija imqasma f'seba sezzjonijiet, il-parti ċentrali li toħroġ il-barra aktar mis-sitta l-oħra u kontra pilastri jinħass aktar. L-istatwi jimlew il-panewijiet fis-sezzjoni ta' fuq li huma Fidi u Speranza ta' Mastru Xandru Farrugia. It-tieqa tan-nofs illi wkoll iddawwa lill-Knisja taħt il-fontispizju u l-lapita kommemorattiva li tfakkar id-dedikazzjoni tal-Knisja lil Santa Katerina. L-aqwa tal-arti wasal fil-Kampnari fejn Gafà disinjom ħafna differenti mill-Katedral tal-Imdina. Dawn huma aktar għoljien u nselli minn tal-Katedral u allura ma jitilfu xejn mid-disin tagħhom meta tarhom mit-triq. L-arloġġ li wkoll jidher fuq din il-faċċata tal-Knisja u fil-bażi tal-Kampnar il fuq mit-tieni ordni. Hekk żdiedet l-eleganza tal-Kampnari li saru aktar għoljien. Statwi ta' San Pietru u San Pawl jimlew il-vojt bejn il-bażi tal-Kampnari u l-frontispizju. Il-parti ta' fuq tal-kopla mbagħad sar fil-bidu ta' dan is-seklu minn żara u tarruminanza ħafna mal-bqija tal-Knisja. L-istatwi wkoll ta' Santa Katerina u Santu Rocco saru mal-mit sena ilu biex iżejnu dan it-tsuntir ta' din il-Knisja. Din nitkellmu dwar il-bini tal-Knisja. Ta' min jinnota li oriġinarjament il-Knisja fuq il-pjanta ta' Lorenzo Gafà ma nbniet kif nafu għallum, imma nbniet fil-forma ta' salib lateran li mbagħad nbniet il-naħa tal-xelluk tagħha u eżattament kif nbniet il-naħa tal-xelluk tagħha mbagħad nbniet il-naħa tal-lemin tagħha. L-imma parti mbagħad raġgħet kienet estiża matul l-aħħar seklu fejn imbena l-oratorju tas-Santissimu Sagrament u mbniet il-parti amministrattiva tal-parroċċa. Kif qed issemmi l-oratorju Etienne, tajb li ngħidu li kontrarju għal lokalitajiet u knejjes oħra, is-sepurklu f'ħames ix-xirka anke wkoll dalgħodu f'jum il-ġimgħa l-kbira hawnhekk ma jkunx fil-Knisja Arċipretali imma ikun propju fl-oratorju. Oratorju li nbena fl-1764, stil barokk daqsxejn itqal minn tal-Knisja. Peress li mdaħħal ġewwa mill-faċċata tal-Knisja ma fiha ebda stonatura. Bnietu propjament il-fratellanza tas-Sagrament, għalhekk tidher l-arma tal-Ewkaristija f'diversi postijiet. Ġawra tal-barokk Malti minn barra u minn ġewwa. Ekku dan l-oratorju ta' Santissimu Sagrament għandu pitturi mill-isbaħ li ħafna minnhom huma ta' Francesco Zara li jżejnu dan il-tempju da' Sant Maestus li huwa biswiet il-Knisja li kif qed tajt inti imbena fit-18-il seklu. Inkomplu naraw aktar u aktar simboli ħirġin it-tfal li huma mlibsin bil-libsa bajda u bil-lewn vjola li maħna huma aktar magħrufin bħala ż-żimarri li joħorġu ġorru plakek bil-kitbit fuqhom u simboli li kun qegħdin jakkumpanjaw il-purċissjoni li jgħinuna nifhmu aktar dak li nkun qegħdin naraw u dak li ikun imiss. Stajna ninnutaw illi meta ġejna aktar kmieni sabiex nippreparaw għal din il-xandira diretta hawnhekk miż-żejtun qed jien anke wkoll Brian tara kemm hu b'saħħtu propju l-kult tal-ġimgħa l-kbira hawnhekk fiż-żejtun.
fejn aktar kmini din il-ġimgħa tista' tara kwantità ta' nies kulħadd żgħażagħ, tfal u anke nies adulti jiġu sabiex jieħdu sehem u jkunu parteċipi f'din il-ġimgħa mqazza, f'din il-purċissjoni. Ma nafx jekk innutajtux hawnhekk, forsi sa kemm inkun qegħdin nistennew li tintlemaħ il-vara l-oħra, ma għalkun tlarju ta' dawk li jkunu qegħdin iduru hawnhekk il-bnadar mezz'asta għandhom ċof partikolari, iżwieten għandhom din it-tradizzjoni li jagħmlu ċ-ċof tal-injam illi jkun qiegħed mal-bandiera mezz'asta. Firħula oħra ċ-ċof ikun magħmul biss minn drappijiet. Ma hawnhekk hawn it-tradizzjoni illi ċ-ċof ikun magħmul minn ħoloq tal-injam. U ekku naraw illi fil-bib issa tibda ħirġa l-istatwa ta' Lecce Omo. Din il-vara ħadet post vara oħra li kienet xogħol l-istatwarju il-Kavallier Wistin Kamilleri bin iżwieten Giuseppi u Katerina li kienu telqu jgħixu lejn Għawdex minħabba x-xogħol li kien hemm tal-imtieħen hemmhekk. Din li qegħdin naraw illum hija statwa maħduma minn ibnu l-Kavallier Alfred Kamilleri Kawki. Statwa li inħadmet fis-sena 1985. Ta' min jgħid ukoll li mhux dawn it-tnejn biss kienu l-istatwi tal-Lecce Omo li huma magħrufa fiż-żejtun. Jingħad li apparti dawn it-tnejn li tkellimna dwarhom kien hemm żewġ vari oħra u li żguru li ma kinux ta' kobor daqsżin imma li kienu juru lsidna Ġesu Kristu bil-qeda waħdu hemm libbes il-porpra ħamra. Inkurunat bix-xewk u bil-qasba fidu li waħda minnhom tinstab fil-Knisja tal-Ispirtu Santu hawnhekk fit-triq ta' qudiem il-Knisja Parrokjali fid-dar tas-sorijiet tal-Ispirtu Santu. Il-porpra ta' Sidna Ġesu Kristu li naraw f'din il-vara huwa xogħol tar-rakmu maħdum mis-sorijiet ta' Ġesu Nazzarenu li hija dar oħra s-sorijiet hawnhekk fiż-żejtun. Filwaqt li l-bradella hija xogħol ta' Alfred Azzopardi. Vangelu skont San Ġwan. Is-suldati nisġu kuruna ta' xewk u qegħdu jilu fuq rasu u libsuh mantar aħmar skur. U bdew ġejjin quddiemu jgħidulu Islim għalik ja sultan tal-Lut. U bdew jagħtuh bil-ħarta. Għal darb'oħra Pilatu ħareġ barra jgħidilhom: Araw, se nġibulkom quddiemkom hawn barra biex tkunu tafu li jien ma nsib l-ebda ħtija fih. U Ġesu ħareġ hemm barra, libes il-kuruna tax-xewk u l-mantar l-aħmar. U Pilatu qalilhom: Arawh, hawn huwa l-bniedem. X'kien rawh il-qasisin il-kbar u l-qases bdew jgħidu u jgħidu: Salbu, salbu. Libsuk il-porpra l-ħamra, rabtuk minn rejk it-tnejn. Kuruna tax-xewk frasek u int ma tkellim ċejn. Madwarek kink min kien jaddik beda biż-żmien, jajrek u jinsultak. Il-porpra xeddew ilek u int ħiemet bija bħajt. Iddieħku bik kemm riedu waddew sultan taċ-ċajt. Int lilhom kord qadirthom titnied li teħlisom midwiefer tal-infernu. U kifatkom taraw din il-vara li ħarġet ftit tal-ħinilu li ukoll din tarawha fuq l-iscreens tat-televiżjoni ta'kom li kif qalilkom qed jien ukoll hija maħduma minn Alfred Kamilleri Kawki li ma' statwarju twielet il-Belt Vittorja fl-1943 iben l-istatwarju magħruf Awċi Wistin Kamilleri u Franġiska. Minn xkunitu kien jidher ċar li Alfred kellu xeħta għat-pinġija u l-iskultura. Beda jistudja l-arti fl-iskola tal-arti f'Malta taħt l-imalmin George Borg u Censu Apap. Imbagħad kompla javvanza fl-istudji tiegħu fil-kulleġġ tal-arti ġewwa Edinburgh fl-Iskozja. Lura f'Malta Alfred intefa' jgħin lill-missieru Wistin li issa kien imdaħħal sewa fiż-żmien. Alfred ukoll ħadem f'diversi medja fosthom fl-injam, fl-irħam, il-ġebla Maltija fil-kaltrapesta u anke wkoll il-fajber. Qegħdin taraw ukoll dettall mill-isbaħ ta' din l-istatwa u fost ukoll xogħlijiet ta' Alfred Kamilleri Kawki, l-kavallier irridu ngħidu Alfred Kamilleri Kawki insibu tliet vari titulari li huma l-istatwa ta' Marija Reġina tal-Marsa, San Ġwan tas-Salib ta' Ġbix u l-iktar waħda riċenti Kristu Re ta' Raħal Ġdid. Ħadem ukoll ammont kbir ta' statwi li kull sena jintramaw fl-imsieraħ u toroq tagħna l-festi
ta' l-irħula. Marbuta wkoll mal-ġimgħa imqazza x-xogħol ta' dan l-istatwarju għamfittex ħafna fejn ukoll ġie kummissjonat jagħmel qatt kbir ta' vari tal-passjoni għal ħafna parroċċi imxerda fil-gżejjer tagħna. Ħadem ukoll il-vari tad-duluri għall-Fgura u l-Balluta. Uridu nsemmu ukoll l-aħħar żewġ statwi illi l-Kavallir Alfred Kamilleri Kawki flimkien ukoll ma' ibnu Aron għamlu waħda l-Redentur illi hemm fil-Knisja Parrokjali dedikata lill-Madonna tal-Karmnu fil-Fgura anke ukoll riċenti x-xogħol fuq fhom kulħadd. Għal-ġimgħa mqazza ta' din is-sena kien il-vara tal-Ort illi propju ġiet imżanzna is-Sibt propju li għadda fil-Parroċċa ta' Santa Marija ġewwa ħalaxa, żewġ kapolavuri mill-isbaħ. U naraw issa ħerġim mill-Knisja grupp ta' tfajliet illi jissimbolizzaw ukoll in-nisa Romani. Ċertament illi fost dawn tispikka il-figura ta' Klawdja, il-mara ta' Pilatu. Jekk il-mara dejjem kienet meqjusa bħala xi ħaġa fraġli f'dak iż-żmien, ċertament illi fil-ġrajja tal-passjoni il-mara toħroġ kollha qalbina. Kienu biss in-nisa illi ħadu sehem attiv fil-passjoni. U rewħnina li jsidna Ġesu Kristu. Fost dawn kien hemm Klawdja, illi wissiet lill-żewġa Ponzju Pilatu biex ma jkollux jaqsam mad-demm ta' dan il-bniedem. Aktar nisa qalbina kienu il-Veronika, il-Madalena, in-nisa ta' Ġerusalemm, in-nisa twajba li akkumpanjaw fuq il-Golgota, Ommu Marija, u Marija Umm Ġagbu, Marija Salomea. Kemm kbira l-mara, meta ta' tiqalba lil dak illi tkun tħobb. Parti il-poplu Malti illi wkoll għażel il-purċissjoni taż-żejtun għal din is-sena brajn nara wkoll ammont sabiħ ta' turisti illi għandna wkoll f'pajjiżna iżuru lil gżiritna f'dawn iż-żmien tal-Għid il-Kbir il-festi tal-ġimgħa mqazza u tal-Għid il-Kbir naraw ammont sabiħ ta' turisti illi ġie wkoll hawnhekk fiż-żejtun u bla dubju ta' xejn wieħed japprezza x-xogħol rik illi din il-purċissjoni tospita fiha. Partikolarment ukoll kif diġa għamilna ċenn aktar qabel il-vestwarju mill-isbaħ partikolarment is-suldati, numru ta' suldati sabiħ li għaw f'din il-purċissjoni. Żgur li turisti li jiġu ġewwa pajjiżna ifittxu dik xi ħaġa illi m'hemmx barra minn Malta. Laqegħdin insemmu l-kostumi rridu ngħidu illi dan huwa fuq l-istil ta' Ober Magaw illi bla dubju ta' xejn ikun għamel tiftix storiku. Is-saċerdoti li tant iħobb l-arti hawnhekk fiż-żejtun Don Gino Gauci illi għall-qalbu għandu ħafna din il-purċissjoni li rridu ngħidu illi naħseb li dan id-delizzju dan in-namur lejn il-purċissjoni tal-ġimgħa l-kbira kiber minħabba l-fatt ukoll li l-papa tiegħu illi kien ħalla din id-dinja fis-sena 1995 nenu Dizma kien wieħed minn dawk illi rawhem lil ħafna żgħażagħ u tfal hawnhekk fiż-żejtun permezz tal-istatwi li kien jagħmel tal-vari tal-ġimgħa l-kbira. U ċertament li għadna kemm naraw aktar soldati Romani ħerġin mill-bib tal-Knisja. Fostom soldati iġorru l-insinji Romani bil-ħlim Espikjuar, il-Senat u l-poplu ta' Roma. Kien propju minħabba il-biża tal-Prokuratur Roman Ponzju Pilatu illi Kristu ġie kundannat għall-mewt bl-aħtija. Kienet din il-biża ta' Pilatu anke għall-emil li kien wett ta' qabel illi waslet għal din għad-deċiżjoni, partikolarment meta biħżunija l-istess qasisin il-kbar illi qegħdin naraw ukoll fuq it-tsuntir tal-Knisja beżżew lil Pilatu b'Tiberju Ċesare. Ekku, minn hawnu ftit ieħor ser inkunu qegħdin naraw illi tixref mill-bib tal-Knisja l-istatwa li hija magħrufa bħala l-Pilatu. Din l-istatwa fija wieħed jara lill-Gvernatur Ponzju Pilatu jippreżenta lil Sidna Ġesu Kristu lil poplu. Din il-vara saret sena waħda biss wara dik ta' Ġuda, jiġifieri lura fis-sena 1962 u nħadmet fl-Ecce mill-istess awtur Angelo Capoccia. Hija wkoll statwa replika ta' dik li nsibu Ruma fl-Iskala Santa. Huwa f'dan is-sed biss li naraw il-figura ta' Sidna Ġesu Kristu Ecce Homo irrappreżentata darbtejn.
Il-Bradella hija xogħol Giuseppi Caruana fuq id-disin ta' Franz Tribi u l-interzjar huwa tal-istess Tribi u tlestiet minn Vinsa Bela u Zanznet fis-sena 1990. Id-disin tal-Brazzi sar minn Giuseppi Tabone u maħdum miż-żejtuni Tarċisjo Kassar. Waqt li r-raġġiera u l-qasba tal-fidda huma maħduma mill-Arġentier Giuseppi Aquilina li huwa żejtuni ukoll li ħadem bosta opri bħal Tarċisjo għall-Knisja Parrokjali hawnhekk taż-żejtun. Wieħed irid jikkommenta wkoll dwar dawk li qegħdin jgħinu fir-refa billi jġorru wkoll il-furċina. Xi ħaġa li forsi tispikka ħafna hawnhekk kontrari għall-bliet u l-ħula oħra f'Malta u għawdex hawnhekk. Nistgħu ngħidu hekk dawk li ġorru l-furċina narawhom ukoll bsejn bil-konfratija u l-mozzetta fejn ħafna drabi fi bliet urħula oħra narawhom lebsin bil-ġlek u l-ingravata. Xi ħaġa wkoll li tixhed anke bliema devozzjoni dawk li akkumpanjaw il-fari u jġorru l-furċina ikunu qegħdin jagħmlu wkoll dan id-dover lejn il-parroċċa tagħhom u lejn il-purċessjoni. F'dan il-każ il-purċessjoni tal-ġimgħa l-kbira taż-żejtun. Aktar personaġġi li jkunu qegħdin joħorġu mill-Knisja, infatti qegħdin naraw illi issa wara Pilatu joħroġ Barabba. Barabba illi kien ippreżentat ukoll il-poplu ma' Sidna Ġesu Kristu fejn il-poplu kien mitlub sabiex jagħżel bejn Kristu u bejn Barabba illi kien ħalli l-magħruf fost il-poplu ta' dak iż-żmien. U kif jgħidilna l-Evanġelju illi l-poplu għażel illi jinħeles Barabba skonti tradizzjoni illi kellhom flejt illi kienu jeħilsulhom lil xi ħadd mill-ħabs. Il-banda Belanda hawnhekk taż-żejtun illi bdiet tagħti s-sem tagħha f'din il-purċissjoni ftit tal-ħinilu fejn qegħdin naraw ukoll jew kellha nkunu qegħdin naraw l-istandard tal-banda Belanda taż-żejtun propju motti bil-kulur iswed b'velu iswed tifsira wkoll tal-luttu għall-ġurnata li qegħdin propju infakkru llum. Il-banda Belanda illi tieħu posta quddiem il-vara l-kbira fejn taħt id-direzzjoni tas-Sur Mast Rej Xi Berras qiegħda wkoll taddi u ddoq diversi marċi funebri sbieħ illi idaħlu wkoll fl-atmosfera. Irridu ngħidu Brian u Etienne, atmosfera sabiħa partikolarment għalina illi nħobbu dan iż-żmien ta' din is-sena naħseb taqblu miegħi għalkemm tinstema' daqsxejn kera, però għalina llum tkun l-isbaħ ġurnata tas-sena il-ġimgħa l-kbira. Ekku toħroġ mill-Knisja wkoll il-banda lora blitri SPQR Senatus Populus Quae Romanus li bil-sinna tfisser Senatu l-Poplu ta' Ruma. Din il-banda lora illi saret fuq id-disin ta' Giuseppe De Celis. Semmejna l-banda Belan taż-żejtun taħt id-direzzjoni tas-Sur Mast Rej Xi Berras illi minn hawn ftit ħin ieħor tibda terra għall-toroq ir-rotta ġdida irridu ngħidu ta' din is-sena. Fuq qudiem hemm il-banda Żejtun taħt il-direzzjoni tal-Maġġur il-Kaptan Carmenu Manġon illi wkoll il-Maġġur Carmenu Manġon illi propju qiegħda t-terra fuq qudiem ta' din il-purċissjoni. Xi ħaġa li ninnutaw ukoll illi ż-żewġ banet żwieten ma jilbsux l-uniformi bħal ngħidu l-ġlekk iswed jew kellha qalzit iswed, però apposta jilbsu uniformi illi tintuża biss f'dawn il-jiem tal-ġimgħa mqazza. Minn fejn qegħdin aħna b'suwit il-bieb prinċipali tal-Knisja nistgħu wkoll nisimgħu diġà id-daq ta' tnabar u l-fanfarra illi turina illi minn hawn ftit ieħor ukoll waslet biex tiġi statwa oħra. Fil-fatt issa nistennew illi naraw il-vara ta' Ġesu Redentur. Ekku hawnhekk hija t-tradizzjoni illi t-nabar u il-fanfarri trombi li jkunu qegħdin jakkumpanjaw l-istatwa ta' Sidna Ġesu Kristu illi tfisser illi ġej li kkundannat jagħtu t-tislima tagħhom minn fuq il-presbiterju, minn fuq l-artal il-Maġġur. Meta mbagħad hemmhekk jinżlu bil-parata li jersu lejn il-bib ta' barra u mbagħad tarġa' tindaq fanfarra oħra eżatti kif jaslu hawnhekk fil-bib tal-Knisja. Il-fanfarra tindaq f'kull kantuniera jew inkella kull darba li l-purċissjoni tkun waqfet
fil-mixja tagħha. Ħalli nilħaq nagħtikom l-informazzjoni dwar l-istatwa ta' Ġesù Redentur ħalli mbagħad inkunu qegħdin insegwu wkoll il-fanfarra li ser ikun qegħdin waslulna s-suldati. Il-vara li tant hija meqjuma u miżmuma tajjeb bħal kull vara oħra hija dik li turi li Sidna Ġesu Kristu jaqa' taħt is-salib. Din l-istatwa ħadet post statwa oħra li llum wieħed jista' jara f'niċċa li hemm fi triq li tagħti miż-żejtun għall-Marsa Xlokk. In-niċċa mibnija l-istatwa l-qadima li tinsab ftar fiż-żejtun fl-inħawi magħrufa tal-Marniżi. Hija xhieda qawwija tad-devozzjoni li kien hawn għall-piżwieten u xlukkajri li flok warbu l-istatwa l-antika bnew niċċa apposta għalija. Qegħdin nisimgħu wkoll fl-isfond id-daqq ta' tnabar dak ifisser li kif qalilkom qed jien propju Redentur se jkun qed joħroġ minn hawn u ftit kien joħor mill-Knisja Arċipretali. L-istatwa illi naraw illum hija xogħol fil-karta besta maħduma minn Karlu Darmanin aktar minn 100 sena ilu. Is-salib li ser inkunu qegħdin naraw jinġar minn Sidna Ġesu Kristu f'din il-vara huwa wieħed ta' arti mill-ikbar, xogħol tal-injam fl-ebbanu u interzjat bil-larinġ. Id-disin li ser naraw fuq is-salib huwa xogħol Giuseppi Baldacchino kompost minn fjuri tal-passjoni. Is-salib illi nħadem fis-sena 1912. Kif ukoll il-bradella huma maħduma miż-żejtuni Mosse Dalmas. Ta' hawnhekk ta' min jinnota li kull darba li qegħdin insemmu l-Arġentira, il-Mastru Daxxi lil dak kollha li ħadmu l-interzjal, kważi kważi huma żwieten dejjem fiċċew li qabdu żwieten oħra li kellhom dan il-mistir biex jaħdmu dan ix-xogħol u hekk naħseb li jkun qiegħed jinħadem aktar bil-qalb. Din l-istatwa tiġi akkumpanjata kif ser inkunu qegħdin naraw minn erba' gandilabri li fl-imgħoddi kull statwa kienet tiġi akkumpanjata minn erba' biex jagħtu id-dawl fit-toroq waqt il-purċissjoni. Mill-Evanġelu skont San Matew. U ħaduh magħhom biex isalbuh. U Kristu żamm u ġar is-salib. Huma sejrin sabu raġel minn ċirene jismu Xmum. U ġeluh jerfalu s-salib. Meta waslu f'post jgħidulu Golgota ġifieri post il-qorrija, taħu jixrob imbit taħlita morra. U daqu. Imma ma rridx ixorbu. U mhux tal-li ħadd tantu x'kien is-salib ta' wulek, tal-li wkoll qbadtu bistu minn qabel ma bewulek. U sieket kollok sabar, bdejt miexi it-triq tal-qabar. Mat-tela tal-Kalvarju. Salib, int kont is-sodda mibeda imħejja biex ruħ Ġesù taspira u toħroġ minn ġofija. Miġruħ u d-demm miċarċar u n-nifsu beda jħarħar. X'kien wasal ħin il-fidwa. Battuti da dan il-marċ funebri mill-banda Belanza biex il-soldati hawnhekk preparati li jagħtu wkoll il-fanfara tagħhom idoqqu l-fanfara tagħhom li wkoll tilqa' il-vara ta' Redentur.
Ek smajna il-fanfarra li għada kien indaqet set soldati romani illi dan kien ifisser illi ġej li kkundannat. Kif diġa tilkom illi dan il-fanfarra tkun qiegħda tindaq kull kantuniera u kull darba illi l-istatwa ta' Ġesù Redentur tieħaf. Li ma' statwa ser inkunu qegħdin naraw illi tkun qiegħda tinħareġ minn hawn ftit ieħor li hawnhekk proċessjonalment ma toħroġ bis-sillum imma toħroġ ukoll ras ir-randan. Ras ir-randan illi permezz tagħha żwied qed ikunu qegħdin jagħtu l-bidu ta' tħejjija tal-erbgħin ġurnata. Mhux biss permezz tas-sawm u tal-astinenza, imma permezz ukoll tal-preparamenti tagħhom fil-lokalitajiet, fil-lok tagħhom, fid-djar tagħhom sabiex iħejju għal din it-tifkira tal-possjoni il-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. U bħalma Isaac akkumpanja lil Abram, u bħalma Isaac ukoll ġar Rizkuk lejn l-olja biex jingħata bħala sagrifiċċju, hekk ukoll Kristu ġar l-għodha tas-salib biex hu ikun l-istess vittma, l-istess sotja, l-istess sagrifiċċju. Biex jisalva lilek u lili, biex jisalvana mid-nubiet. Fil-ħin li ġej se nkunu qegħdin nassistu għall-ħruġ ta' din il-vara li tajnikom ukoll dwar diġà l-informazzjoni u l-istatwarju li propju għamel din il-vara huwa Karlu Darmanin li huwa magħruf ukoll bħala Karlazzo li twiret l-isla fl-1825. U tħarreċ l-arti minn missieru. Fil-bidu tal-karriera tiegħu it-tanta jagħmel xi skulturi fl-irħam iżda ma damx ma beda jaħdem fil-kartapesta. Għalkemm Darmanin ħadem ħafna xogħol marbut mal-ġimgħa l-kbira tajjeb insemmu wkoll xi vari titulari li jagħmel fosthom: l-istatwa tan-sabiħa tas-Salvatur ta' Ħallija, il-Madonna tal-Lurdu ukoll fil-Qrendi, il-vara ta' San Gejtanu ukoll fil-Ħamrun u San Ġiljan għall-parroċċa li ġġib l-isem u San Leonardo għall-Ħalkirkop. Hekk għadin taraw il-vara ta' Ġesù Redentur illi tifrex il-barra mill-bib prinċipali tal-Knisja Arċipretali. Karlu Darmanin jibqa' l-aktar magħruf għan-numru kbir ta' vari li ħadem għall-ġimgħa l-kbira. Kien l-istatwarju li seraq ix-xena fit-tieni nofs tas-seklu 19 u tasem kbir fl-iżvilupp ikonografu f'pajjiżna. Xi eżempji ta' vari li għamel Karlu Darmanin hija l-Lord ta' Bormla fl-1878 li hija wkoll ikkunsidrata bħala wieħed mill-kapolavuri ta' Darmanin. L-ewwel netta l-pożizzjoni insolita li qed fiha Kristu ukoll għax fiha introduċa t-tieni Anġlu. Var oħra li ħarġet minn taħt idejn Karlu Darmanin hija l-istatwa tal-Veronika tal-Mosta li nħadmet fl-1869, introduċa għall-ewwel darba figura ġdida fit-tifla żomm il-ġarra f'idejha. Mal-aktar vara li tixhed l-iżvilupp ikonografu hija l-vara ta' tradiment ta' Ġuda fil-lokalità ta' ħall-Qormi fl-1908 li hija l-ewwel vara ta' dan il-misteru f'Malta u li baqgħet unika sal-1961. Permezz ta' Karlu Darmanin inkisret it-tradizzjoni ta' sett ta' 8 vari. Irridu ninnutaw ukoll hawnhekk li kull irbelt u raħal li kollhom il-purċissjoni kollhom it-tradizzjonijiet tagħhom. U hawnhekk wieħed irid jinnota pereżempju fejn fil-lokalità ta' ħall-Qormi il-reffija idaħlu idejhom fiż-żimarra minn naħa ta' quddiem, hawnhekk ir-reffija iħadnu lil xulxin minn wara, jew inkella jdhom iżommu idejhom fiċ-ċinglu minn wara. Imma kull belt u raħal għandha t-tradizzjoni tagħhom ukoll. U rridu ninnutaw ukoll kif tistgħu taraw intom anke permezz tal-filmati li qegħdin inwassulkom permezz tat-tekniċi tagħna illi xi kultant tvarja wkoll ir-refa bejn vara u oħra. Assistejna issa wkoll wara l-istatwa ta' Redentur għal żewġ ħallelin illi ġew imsalba ma' Sidna Ġesu Kristu, Dizma u Ġestas, li wkoll kienu ġew ikkundannati għall-mewt, iżda b'kundanna differenti minn dik li ngħatat lill-Kristu. Il-Kristu ġie kundannat li jiġi mdendel eri ma' lawda tas-salib bl-imsiemer waqt li l-ħallelin ġew ikkundannati li jiġu misluba fuq il-lawda tas-salib jinkissrilhom l-għadam ta' saqajhom u jitħallew imutu bl-agunija tal-uġieħ. Partikolari u koll huwa diġa semmejna u għamilna referenza għal brazzi, però xi ħaġa oħra li nnutajt issa wkoll huwa l-fatt li hawnhekk il-xemat jintużaw jew inkella llum flok xemat jintużaw wkoll iż-żejt fejn f'ħafna lokalitajiet oħra
naraw il-brazzi jixielu bid-dawl elettriku permezz ukoll ta' batteriji, però hawnhekk baqa' għażhom ukoll l-istil tradizzjonali tal-antik fejn propju qegħdin naraw kull fara tinxtel bit-tazzi taż-żejt. Ix-xenarju hawnhekk fiż-żejtun jinbidel mill-ħin għall-ieħor għaliex kif qegħdin taraw anke ukoll permezz tal-televiżjonijiet tagħkom. Taraw illi it-triq ta' qudiem il-Knisja litteralment hija ppakkjata bin-nies u bla dubju ta' xejn ukoll fejn iddur il-purċissjoni ukoll hemm diversi persuni li qegħdin jassistu għall-ħruġ tal-purċissjoni. Qed ngħid ix-xenarju jinbidel għaliex bħalissa flimkien ma' din il-purċissjoni hawn numru ta' purċissjonijiet oħra li jħorġu mill-knejjes kemm f'Malta kif ukoll f'Għawdex. Però man kun qed ngħid xejn ħażin jekk ngħid li l-purċissjoni ta' din il-lokalità taż-żejtun hija waħda mill-itwal tant illi dawk il-persuni li bħalissa qegħdin jassistu għall-ħruġ aktar tard jibqgħu sal-aħħar brajjen għaliex jitilqu mil-lokal li jkunu qegħdin jaraw il-ħruġ u tista' tgħid id-dilettanti fl-aħħar kollha jintaqgħu f'din il-lokalità għaliex hija l-iktar purċissjoni wkoll li ddum barra. Fil-fatt anka nistgħu ngħidu hekk illi l-purċissjoni tal-ġimgħa l-kbira taż-żejtun hija l-aħħar waħda li tidħol. Nistgħu nikkummentaw ukoll u ngħidu anke li għandha dħul mill-isbaħ huwa l-aktar dħul mistenni f'Malta huwa dak taż-żejtun u ta' San Ġorġ ħall-Qormi waqt li għal tul ta' purċissjonijiet jispikkaw tlieta waħda minnhom hija dik taż-żejtun insemmu wkoll dik ta' San Ġorġ ħall-Qormi u anke ta' ħaż-żebbuġ. Inkomplu wkoll nisimgħu aktar noti kiebja tal-marċi funebri fejn ċertament illi l-kompożituri Maltin u anke dawk barranin tawna fost l-isbaħ marċi funebri tagħhom. Ċertament ukoll qed insemmu il-banda Belant wieħed irid jindika wkoll ir-rabta tal-Maestro Carlo Diacono li kellu wkoll madina il-banda fejn anke saħansitra din il-banda għandha xi marċi ta' dana s-surmast. Inkomplu ninnutaw il-mod illi bih tintrefa il-vara hekk kif toħroġ il-vara tinżel fuq iz-zuntir, iddur fuq il-lemin tal-Knisja Parrokjali u il-mod illi tintrefa u tiżeffen il-vara flimkien mal-marċi funebri illi bħalissa qegħdin jindaqqu mill-banda Beland taż-żejtun. Tħarsu wkoll mill-banda Beland taż-żejtun. Tħarsu wkoll lejn il-saqaj tar-refija litteralment jaqblu wieħed mal-ieħor illi jikkumplimenta wkoll l-istampa l-viżiv sabiħ illi qiegħed jasal fid-djar tagħkom grazzi għal dawn l-istazzjonijiet kemm One anke wkoll One Radio. U kif qed insemmu dawn l-istazzjonijiet insemmu lilkom illi qegħdin isseguna f'din ix-xandira diretta mill-lokalità taż-żejtun għal din il-purċissjoni solenni illi ħirġa mill-Knisja Arċipretali u Arċimatriċi, partikolarment insemmu lilkom il-morda illi xi għal raġuni jew oħra ma tistgħux tkunu magħna preżenti hawnhekk fiż-żejtun jew inkella iżżuru xi lokalità oħra li bħalissa ħirġa l-purċissjonijiet One qegħdin intukom dak kollu li qiegħed iseħħ minn din il-parroċċa. U għalkemm illum aħjar aħjar ngħaddu moment ta' mewt għaliex aħna f'dana l-ġurnata anke kif qalilna l-Konċilju Vatikan it-tieni qegħdin infakru wkoll il-passjoni ta' Sidna Ġesu Kristu bħala l-akbar martri u għalhekk f'ħafna lokalitajiet ukoll illum jintuża id-Damask aħmar xi ħaġa li hawnhekk ma' iż-żejtun ma neħħewx it-tradizzjoni tad-Damask iswed. Però is-sinjal tal-ottu qiegħed jingħata wkoll mill-bnadar fuq il-bjut fejn huma diversi l-bnadar li wieħed jilmaħ mal-madwar. Nilmħu fost oħrajn il-bnadar tal-żewġ banet bl-emblemi taż-żewġ soċjetajiet mużikali kif ukoll bl-emblema tat-tim tal-futbol taż-żejtun, però mbagħad anke naraw diversi bnadar fosthom ukoll bnadar bl-arma ta' reliġjon, bnadar li jfakruna wkoll fil-art imqazza, kif ukoll bnadar li jfakruna fil-kulur tal-belt Belant, jiġifieri bandiera bajda bis-salib tal-lewn aħdar. Fiż-żejtun insibu forsi aktar minn postijiet oħra taħlita ta' xogħol ta' statwarji lokali u barranin ta' min isemmi wkoll il-bradelli u l-bankuni tal-kebba li fihom xogħol tal-interzjar sabiħ immens u li jikkumplimenta dan is-sett ta' vari. Fil-kantunieri l-bradelli jiżżejnu bi brazzi artistiċi tal-metall abjad
Big Globi Halloween illi jinxtielu biex xema li propju l-kollega Brian Bonnici għamel referenza li jom ftit tal-ħin ilu. Il-Veronika, il-mara qalbina illi ma beżeċ u ħarġet ix-xott tal-wiċċ ta' dak li kien mobi bis-salib. Ejja qed fuq qalbi, fittex il-wiċċu. Jiena wiċċek infittex mulej, la taħbix wiċċek minni. La twarrabx bil-era l-qaddejja tiegħek. Inti l-għajnuna tiegħi, tħallinix u titlaqnix Alla tas-salvazzjoni tiegħi. Veronika kienet taħsel x'kint il-maħ mill-bogħod ġejja. Il-kotra bl-ġiem u madba bir-rawa f'ħalqha għaddejja. Imbiċċer wasal hemm u wiċċu kollu dem. Imkasbar kollu trab. Veronika Nazzarenu ġo nofshom daħlet fiċċu. Maktur xarbet mill-banju u resqet ħaslet wiċċu. Ġbijietu tfuħ ħallila u lila u l-missiera għamilhom għad-disin. Minn hawn nifsi ieħor se nkunu qegħdin nassistu għall-ħruġ ta' vara oħra, infatti diġà ħarġu il-forċini illi eżattament kif toħroġ il-vara jkunu qegħdin jilqgħuha hawnhekk fuq it-suntir tal-Knisja qabel tkun qiegħda t-terraq mat-toroq taż-żejtun u twassal dan il-misteru wkoll fid-djar għandi residenti ta' dak kollha li ma jistgħux ikunu magħna hawnhekk fil-pjazza ewlenija taż-żejtun. Għalkemm fl-Evanġelu ma nsibu xejn illi jindikalna u jsemmi lil dina l-mara qalbina, però nsibu wkoll il-mara u n-nisa ta' Ġerusalemm illi wlew ukoll l-lubija tagħhom, ċertament illi d-devozzjoni turina wkoll il-fatt illi kienu n-nisa illi qasmu tbatija. Ekku, infatti bħalissa ser inkunu qegħdin nassistu qegħdin naraw lill-vara ta' Ġesu mejjun miċ-ċirinew. Il-vara l-ġdida ta' Kristu mejjun minn Xmun. Inħadmet mill-istatwarju ta' żminna l-Kavalier Alfred Kamilleri Kawkili dam jaħdem fuqha madwar 10 xhur. Jidru wkoll il-figuri żgħar ta' Wlied iċ-Ċirinew, Rufu u Xandru ta' Ċenturjun li qed jordna lil Xmun biex jgħin il-Kristu fit-tabija tas-salib. Din il-vara ħadet post dik tal-Ecce tal-1962. Iż-żejtun jirreferu għal din l-istatwa bħala Xmun. Il-vara li naraw illum tbirket fid-29 ta' Marzu tas-sena 2007, lejlit jum id-duluri, u hija xogħol il-Kavalier Alfred Kamilleri Kawki kif diġà għadna, u tbirket mill-Isqof Emeritus tal-Kuwait, Monsinjur Adeo Dato Mikallef. Il-brazzi ta' din il-vara huma xogħol tal-Arġentir Tarċisjo Karsar. Ngħidu xi ħaġa dwar Xmun iċ-Ċirinew, il-vara li qegħdin naraw quddiemna bħalissa, minn issa nwassal tarif dwar il-vara għaliex dak ukoll diġà tagħna xi tarif qed jien, però ħanwaslilkom ftit tarif dwar dan Xmun. Għalhekk kif inserta għaddej raġel jismu Xmun minn Ċirene, ir-Rumani għajtulu sabiex jiġi u jgħinu. Iċ-Ċirinew kien miexi fid-direzzjoni opposta. Dan kien qatta ħafna ħin fir-raba jaħdem. Waqt li kien sejjel lura lejn id-dar tiegħu li kienet il-ġewwa miswar ta' Ġerusalemm, iċ-ċenturjon sejjaħlu sabiex jgħin lil Ġesu fl-irfieħ tas-salib. La darba Ġerusalemm u l-Udija kienu kolonja tar-Rumani, ma kien hemm ebda ċans illi Xmun iċ-Ċirinew jirrifjuta li jobdi. Dak li nafu dwar Xmun nafuh mill-Evanġelista San Mark. Il-verb li juża Marku huwa biżejjed. Xmun kien ġej minn Ċirene, belt fuq ix-xtajta ta' tramontana tal-Afrika ta' fuq li tifforma parti mill-Libja. Dik il-belt kellha fija komunità Ludija u Xmun kien ċertament Ludi. San Mark jidentifikah ukoll bħala missier Xandru u Rufu, biċċa tarif mingħajr ebda sens illi kieku mhux għalfatt li dawn kienu mexxejja nsara bikrin, magħrufa għall-qarreja ta' Marku li lilhom kiteb l-Evanġelu tiegħu. Għalhekk l-involviment aċċidentali ta' Xmun fil-ħajja ta' Sidna Ġesu Kristu, illi kontra qalbu kellu jerfa' s-salib, għamlitu b'xi mod dixxiplu ta' Ġesu, anke jekk ma kienx hekk qabel. Għal Xmun il-kruċifissjoni kienet tkun differenti illi kieku mhux aspiċċa involut fiha.
Il-prattika tal-qoti tal-mew tas-salib ma kienitx xi ħaġa barranija allu tal-ewwel seklu. X'aktar xilli x'munkin diġà ramijiet ta' kruċifissjonijiet. Din il-mewt kienet tingħata biex kulħadd jitwerwer u l-poplu jaċċetta s-supremazija tal-ħakma Rumana. 30 sena biss qabel madwar 2000 ludi kienu msalba barra minn Ġerusalem. Permezz ta' tislib kontinwu ta' dawk li jgħeddu s-seta ta' Ruma, Ruma stess kellha l-iskop deliberament illi tbeżza il dawk ta' madwara u kulħadd ikollu jobdi u jaċċetta bil-fors. Interessanti l-fatt li minkejja li din il-forma ta' qtil kienet hekk popolari, imkien ma nsibu rakkont daqshekk twil u dettaljat tal-mewt tas-salib. Daqs dak li nsibu fl-Evanġeli dwar Sidna Ġesu Kristu. Ir-raġuni x'aktar xi li tant kienet mewta kera u orribbli illi l-ebda awtur ma rid jipprova jiddeskriviha. Ekku naraw illi ħarġin aktar personaġġi ħarġu n-nisa ta' Ġerusalemm illi wkoll ikunu qegħdin jakkumpanjaw il-purċissjoni taż-żejtun u bdew ħarġin ukoll is-simboli fosthom id-dadi li permezz tagħhom lafu għall-libsa, għat-tonika ta' Sidna Ġesu Kristu, li ma' libsa skont l-Apokalissi jingħad illi kienet ħadmet il-Madonna meta Ġesu kien għadu daqsxejn ta' tfajjel u li ma' libsa kienet baqgħet tikber miegħu sal-passjoni ta' Sidna Ġesu Kristu. Jiġifieri sakemm kellu 33 sena. U qegħdin ngħidu 33 sena, rridu ngħidu wkoll illi meta Sidna Ġesu Kristu kien ħaq il-passjoni tiegħu il-Madonna kellha 49 sena bejn wieħed u ieħor. Meta mbagħad insibu minn studju illi sar il-Madonna mietet meta kienet kellha biss 70 sena. Minn ħin għall-ieħor ukoll xin toħroġ il-purċissjoni kollha anke kif smajna fis-sijat li għaddew, minn ħin għall-ieħor nisimgħu ċ-ċuqlajta. Din iċ-ċuqlajta li kienet ingħatat l-isem ta' Idjona. Illum ħadet post ċuqlajta oħra li tinsab fil-Mużew tal-Knisja u din li qegħdin ingawdu llum inħadmet minn Nenu Karwana u żanżnet fis-sena 1986. Waqt li l-antika kienet iddur bimrat tal-idejn tal-ħadid, iċ-ċuqlajta tal-lum iddur u tindaq bil-elettriku. U hekk ħarġet vara oħra, il-vara tal-Veronika, veru uniku. Forsi din il-vara tissejjaħ hekk minħabba l-immaġini illi wiċċ Sidna Ġesu Kristu kien ħalla fuq il-maktur illi waħda min-nisa ta' Ġerusalemm kienet mesħitlu wiċċu bih. Hija ħasra illi ma nafux min ħadem din l-istatwa artistika u meta saret. Għalkemm m'hemm xejn fi żgur imma u xi wħud jattribwixxu din il-Veronika lil Karlu Darmanin. Li huwa żgur huwa li din il-vara qatt ma ġiet mit-tifsa, għajralx id-drabi li ġiet restawrata u mbidel biss il-kulur tal-ħwejjeġ u l-velu ta' fuq rasa, il-lewn tal-velu ta' fuq rasa. Żgur huwa wkoll li l-maktur li għandha f'idea mhuwiex dak oriġinali u li l-antik salpa anke lejn Ruma. Kien il-prokuratur tal-ġimgħa l-kbira Spiru Ellul ta' dak iż-żmien li kien mar f'pellegrinaġġ tal-ġubblew tas-sena 1925 u li kien intmiss ma' relikwi tal-passjoni ta' Sidna Ġesu Kristu. Dan kollu huwa dokumentat b'ċertifikat tal-1926 mill-Isqof Mauro Caruana. Biex il-maktur oriġinali ikun indukrat tajjeb, kienet saret ukoll niċċa lieħ li llum tinsab fil-Mużew Parrokjali. Flok dan il-maktur l-oriġinali kien sar wieħed minn tuseb u zuttil li wkoll kien pittur Żejtuni waqt li dak li naraw illum għal-vara huwa xogħol is-saċerdot Żejtuni Reverendu Gino Gawċi. Dun Gino Gawċi għamel ukoll id-disin tar-rakmu li qegħdin naraw idawwar dan il-maktur u li kien inħadem minn konsilja għaz-Zoppardi tas-Sannat Għawdex. Il-Bradella hija xogħol fl-interzjar minn Mose Dalmas. Wara l-vara tal-Veronika issa qegħdin naraw is-set tal-Bandalori illi huma magħrufa bħala tas-seba' kelmiet li fakruna f'dak illi jingħad illi qal Kristu, ġifieri seba' sentenzi fuq is-salib. Dawn is-seba' sentenzi, Brian, li qegħdin naraw illi qegħdin joħorġu mill-Knisja huma set Bandalori tal-Bellus illi kif qed tajjeb u tispjega tajjeb inti huma s-seba' kelmiet illi qal Sidna Ġesu Kristu fit-tliet sigħat tal-Agunija li jagħmel imdendel fuq l-għawda tas-salib. Ta' min jgħid illi dawn kienu tħallsu
mill-kaptan Serafin Xwiera. U dawn kienu saru minn dan il-kaptan illi wkoll kien president onorarju tal-Aqda Banda Żejtun. U qed irid jgħid illi dawn huma kelmiet eżies għalina l-insara, illa għaliex kienu l-aħħar kelmiet ta' Sidna Ġesu Kristu qabel mewtu. Propju dan kważi huwa parti mit-testament ta' Sidna Ġesu Kristu, fejn fost oħrajn għallimna naħfru lil min jagħmlilna ħsara u tagħna wkoll lill-Ommu Marija b'omna. Min hawn niftitiehom issa ser inkunu qegħdin naraw kif jgħaddu s-seba' kelmiet illi ser tkun qiegħda tidħol fil-post tagħha il-Banda Belant illi ilha tagħti is-sem tagħha waqt il-purċissjoni sa mill-ewwel snin ta' twaqqif tagħha. Smajna illi l-ġimgħa l-kbira fiż-Żejtun kellha l-bidu tagħha żgur lura sa qabel is-sena jew inkella madwar is-sena 1742. U li kif smajna aktar kmieni l-ewwel statwa li kienet toħroġ kienet dik tal-Ort illi kienet forma ta' trajbu u li kienet titlibbes il-ħwejjeġ. Iż-żewġ banet żwieten il-Banda Belandi li qegħdin isimgħu fl-isfond tilqgħu n-numru sabiħ ta' statwi anke wkoll personaġġi li ħirġin mill-Knisja Arċipretali aktar qabel ukoll kellna il-Banda Żejtun, il-Banda Żejtun li flimkien ukoll mal-Banda Beland matul dawn il-jiem kellhom diversi wirjiet u attivitajiet marbuta ma' dan iż-żmien li ninsabu fih iż-żmien tal-ġimgħa imqazza. U tieħu gost illi f'dawn iż-żewġ soċjetajiet mużikali aħna meta prepparajna l-din ix-xandira ġejna hawnhekk u tħanna fil-żewġ gażini tal-Banet kemm hu sabiħ li tara numru kbir ta' żgħażagħ jiffrekwentaw dawn iż-żewġ soċjetajiet partikolarment f'dan iż-żmien tal-ġimgħa imqazza. Qed niftakar f'mument illi meta il-Banda Beland nar it-tlieta illi għadda, nar it-tnejn illi għadda anzi, għamlet kunċert żgħir fil-gażin tal-Banda Beland. Però n-numru sabiħ ta' persuni żwieten anke wkoll barranin illi ġew għal dan kunċert tapprezza x-xogħol mużikali illi dawn iż-żewġ soċjetajiet għandhom fihom. Kif qal tajjeb Brian aktar qabel dwar il-mużika, iż-żewġ banet hawnhekk żwieten jagħtu importanza kbira lill-purċissjoni tal-ġimgħa mqazza u bla dubju llum qegħdin ukoll nisimgħu fost l-aktar marċi segwiti anke wkoll iridu ngħidu għaw bosta kompożituri żwieten illi jiktbu wkoll il-marċi funebri, il-marċi li qegħdin nisimgħu fil-ħin illi qegħdin inwasslulkom din it-trasmissjoni. Irridu ngħidu illi wkoll li apparti l-aqda Banda Żejtun u l-aqda mużikali Belant hawnhekk fiż-Żejtun hawn ukoll iċ-ċirkolo mużikali Santa Katerina li dawn twaqfu ftit wara is-sena 1881 wara li kienet waqfet l-aqda mużikali Belant u li kienu jieħdu ħsieb l-orkestra li kienet iddoq waqt il-funzjonijiet tal-Knisja. Liema soċjetà llum il-ġurnata raġat qiegħda tingħata il-ħajja wkoll. Infatti qed jien ukoll għandhom kellhom wirja interessanti ħafna fis-sede taċ-Ċirkolo Santa Katarina illi wkoll litteralment għamlu il-Golgota forma ta' presepju rridu ngħidu li wkoll tieħdok minn stazzjon għal ieħor. Huwa pajsaġġ li jibda mill-aħħar ċena. U jwaslek sal-għawmin mill-imwiet. Ekku, l-għawmin illi nar il-ħadd ukoll hawnhekk fil-lokalità taż-Żejtun issir ukoll purċissjoni li toħroġ fil-għodu akkumpanjata u x'hekk qed jien mill-Banda mill-fratelli u tkun akkumpanjata miż-żewġ banet. Miż-żewġ banet il-Banda Belandu allura wkoll il-Banda Żejtun. Hawnhekk għall-kuntrarju ta' dak li jiġri firħula oħra bħalhuma Bormla l-Isla, l-Birgu, ħal-Qormi u oħrajn li jiġru biha il-vara ta' Kristur Xoxt, hawnhekk il-vara toħroġ b'mod proċessjonali imma b'mod leġġeri, ġifieri l-istatwa ta' Kristur Xoxt tiżżeffen ukoll mal-valzi tal-ajt imma m'hawnx it-tradizzjonijiet li tkun qiegħda tiġri fil-purċissjoni. Kif qed issemmi l-irfieħ tal-var jien, nistieden lit-telespettaturi tagħna permezz tad-direzzjoni u l-kru tagħna illi jaraw il-mod illi r-reffija jerfu u jduru l-ewwel kantuniera ta' din il-vari, kif il-vara tinżel it-suntir
tara s-serjetà wkoll li għandha din il-purċissjoni, mhux il-vara dawruha kif ġipu laħa rridu ngħidu, però il-mod sabiħ illi idawru l-vara sabiex tibda t-terra wkoll fit-toroq taż-żejtun. Għattirkom aktar kmini wkoll illi kull vara jkollha l-prokuratur tagħha, il-prokuratur li huwa inkarigat li flimkien marreffija li jkun qiegħed juħsib il-vara. Il-vara li ser inkunu qegħdin naraw issa m'għandix prokuratur għaliex din hija l-vara li jieħdu ħsieb is-saċerdoti, il-vara l-kbira li ġej. Ta' min jinnota li wkoll hawnhekk il-lasti fil-vari tal-ġimgħa l-kbira jkunu ta' individwi u jkunu tagħhom privati. Jiġifieri wieħed għandu biex ngħidu hekk refa perpetwa fil-vara li għandu wieħed biex ikun qiegħed jerfa' jrid isir jew arranġament mas-sit tal-asta inkella irid ikun qiegħed jixtri biex ngħidu hekk l-asta xi ħaġa li rari jsib illi xi ħadd ikun qiegħed ibih lek l-asta għaliex ħadd ma jkun irid ikun illi qiegħed jitlef iċ-ċans illi jitlef ir-refa' tiegħu allura jżomma hu ġeneralment u jkun qiegħed jislifu lil ħadd ieħor jew inkella jgħaddiha lil ħadd ieħor għal dik is-sena partikolari biss li ma jkunx jista' jerfa' fiha. Bil-mod il-mod nistgħu ngħidu hekk ukoll li waslet l-aktar vara importanti fil-purċissjoni tal-ġimgħa l-kbira, dik li hija magħrufa bħala l-vara l-kbira. Kbira mhux biss minħabba l-qis tagħha għaliex partikolarment jekk wieħed jiftakar is-sett tal-vari tradizzjonali kollha kienu kważi b'figura waħda. Għajr għal din li kien fija aktar figuri, però kbira għaliex tfakkarna fil-mistjeru il-kbir, meta sidna Ġesu Kristu ġi mislub mal-għawda tas-salib. Propju vara illi tfakkarna fl-artal tas-sagrifiċċju, fejn Kristu l-ħaruf taħajtu għalina. Ekku minn għu ftiħor ser nkun qegħdin naraw din il-vara li wkoll ser tkun qiegħda tixref mill-bib tal-Knisja. Vara sabiħa immens li ser inkunu qegħdin naraw li ser tkun qiegħda t-terra. Din hija vara unika biex ngħidu hekk fil-gżejjer Maltin għaliex hija l-unika vara li fiċċert li sidna Ġesu Kristu huwa mejjet. Sa fejn nafu maw lebda kurċifiss ieħor fil-vara l-kbira fejn naraw il-korp ta' Kristu illi diġà huwa minfut fil-kustat tiegħu. Għal kontrarju din hija l-unika vara fil-gżejjer Maltin fejn naraw il-kustat ta' Kristu illi huwa diġà minfut. Kif wieħed ikun qiegħed jistenna quddiem din il-vara jkunu qegħdin joħorġu qatt ta' personaġġi wkoll b'mod partikolari s-suldati Rumani illi kellhom semgħu lin illi jkunu qegħdin jieħdu lil-sidna Ġesu Kristu għal kundanna u jidendluħ fuq il-għawda tas-salib sakemm ruħu ħarġet skont kif tajt it-tradizzjoni għal ħabta ta' tlieta ta' wara nofsinhar. Mill-Evanġelu skont San Mattew. Mistizzija l-qudiem u għad-dalma kbira fuq il-pajjiż kollu sad-disa' sija. U madwar id-disa' sija Ġesu għajjat bleħen qawwi u qal: Eli Eli, lema sabaqtani? Jiġifieri, Alla tiegħi, Alla tiegħi, għaliex tlaqtni? Xi wħud minn dawk illi kienu hemm kif semgħuh qalu lill-Elija hija tisejjaħ dan, u minnu fih wieħed minnhom mar jiġri, qabad sponsa mimlija bil-ħall, waħħala ftar f'ta' qasba u taħ jixrob. Waqt li l-oħrajn qalu: Stenna ħa naraw jiġi x'Elija jsalvaħ. Imma Ġesu reġa' għajja tajta kbira u rat ruħu. Purċessjoni li ila ħirġa mill-Knisja Arċipretali daqs sija u nofs issa sija ta' u nofs u 3 minuti purċessjoni li propju bdiet ħirġa preċiżament fil-ħamsa ta' wara nofsinhar. U xi ħaġa li turik ukoll il-purċessjoni u s-serjetà tagħha anke wkoll il-funzjoni li assistejna aktar kmini għalija tal-adorazzjoni tas-salib. Il-puntwalità illi għaw f'din il-lokalità kif it-tlieta preċiżi bdiet il-funzjoni tal-adorazzjoni tas-salib anke wkoll il-purċissjoni li qegħdin nassistu għaliha fil-ħamsa preċiż bdiet ħirġa. Qegħdin taraw ukoll it-tul illi għandha din il-purċissjoni sija u nofs ħirġa u baqa' aktar u aktar vari, però kif qal Brian qegħdin nersqu bil-mod lejn it-tmiem ta' din il-purċissjoni. Però baqa' madwar 3 vari
il-vara li jmiss hija il-vara l-kbira. Ekku, narawil il-personaġġi illi ħarġu diġa ser ikunu qegħdin iħallu t-suntir biex issa jibdew ħerġin in-nisa li jġorru s-simboli il-plakka Inri Jesu Nazzarenu li tfisser Ġesu Nazzarenu Sultan tal-Lut, id-dadi li labu bihom u li diġa għallu dejna għalihom aktar kmini għat-tunika ta' Sidna Ġesu Kristu. Il-żagħżugħ Ruman li ħireġ bil-kundanna ta' Sidna Ġesu Kristu illi kienet kundanna, illi kundannatu għal-mewt tas-salib. U aktar u aktar Rumani illi jagħmlu din il-purċissjoni waħda aktar kulurita u tidher aktar u aktar reali biex jgħinuna nifmu aktar minn dak li għadda minnu Sidna Ġesu Kristu. Aktar qabel qed jinlaqajtna ma' personalità li wkoll tiħsiebu x'hekk il-wieħed mill-kumitat tal-ġimgħa l-kbira. Illa li hawnhekk hawn kumitat sabiex ikun qiegħed jieħu ħsieb il-ġimgħa l-kbira li huwa preseduut mill-arċipriet tal-lokalità li ma' arċipriet ikollu t-tmexxija tal-parroċċa tagħna. Però tara l-ġmiel ta' vestwarju mill-lisba hawnhekk is-suldati tista' tgħid li tara wieħed u tinsa ieħor il-ġmiel ta' vestwarju li hawn hawnhekk. U wieħed irid jgħid li ċertament il-purċissjonijiet tal-ġimgħa l-kbira f'pajjiżna ħadu spinta mis-snin 60 il qudiem, partikolarment fal-qormi hawnhekk fiż-Żejtun fejn nistgħu nsemmu li danna kien żvilupp li ġi affettwat ċertament mill-pageants li jsiru darba kull 10 snin fuq Beramergaw il-Ġermanja li ma' pageant kien beda wkoll b'sinjal ta' wieda u devozzjoni wara li l-poplu ta' Beramergaw kien għamel wieda mal-kurċifiss li jekk jinħeles mill-marga tal-pesta u wkoll darba kull 10 snin jibda ifakkar il-ġrajja tal-passjoni. Ekku, għedin naraw simboli il-żgħażagħ u tfal li libsin bil-żimarri bojot u bil-kappa vjola li jkunu qegħdin bil-muzzetta vjola li jkunu qegħdin iġorru simboli tal-ġimgħa l-kbira. Naraw li ħarġu l-isponza u l-lanza biex dawn ikomplu jikkummentaw ma' seba' kelmiet meta Sidna Ġesu Kristu qal li għandi laċċ. Is-sellun li permezz tiegħu wkoll ġi mniżżel Sidna Ġesu Kristu minn fuq il-għawda tas-salib. Dan allura ikompli jikkonferma aktar illi minn hawnhu ftit tal-ħin ieħor sar inkunu qegħdin nassistu sabiex toħroġ minn ġol Knisja Arċipretali u Arċimatriċi ta' Santa Katarina hawnhekk fiż-Żejtun il-vara l-kbira. Konek illi naraw illi kif qalu marriċ kont inkun prużuntus jekk ngħid jiena li l-purċissjoni taż-żejtun toħroġ b'mod biex ngħidu hekk serju ħafna, ma ħallejt lilkom li tkun qegħdin tgħiduha u bla dubju ta' xejn illi din hija xi ħaġa li nnutawha t-telespettaturi kollha li qegħdin isegwu din ix-xandira, xandira relatata mal-ġimgħa l-kbira illi ilha li bdiet minn nofsija mill-istudio Ostana fil-Marsa illi kompla mbagħad Aron bil-kummentarju tal-adorazzjoni tas-salib minn hawnhekk u issa t-tlieta f'daqqa illi qegħdin nassistu għal dan il-ħruġ u waslulkom dan il-kummentarju ħaj. Min jaf kemm volontiera fil-gżejjer Maltin kemm f'Malta u kemm f'Għawdex bħalissa din jipparteċipaw f'dawn il-purċissjonijiet. Numru ta' purċissjonijiet, tnejn minnhom li diġà saru l-ħadd li għadda f'Malta għaliex f'Għawdex ukoll joħorġu purċissjonijiet mhux biss-illum però anke wkoll il-bieraħ u l-ħadd li għadda. Laqqas tot il-numru... Bejwet u jħor għaw madwar 16,000 ruħ. 16,000 ruħ ekku, apparti il-banet li f'kull lokalità ġiri kollu bħal 100 di lokalità żewġ banet u għaw lokalitajiet banda wahda. Ejja ngħidu 16,000 ruħ u 20 għax issa u naħna wkoll qegħdin inwasslu di trasmissjoni. Inkomplu wkoll naqsmu aktar ħsibijiet marbuta mal-passjoni ta' Sidna Ġesu Kristu ftit momenti wkoll qabel naraw il-vara l-kbira. 2000 sen ilu ġewwa d-dinja imkankra feġ bniedem li rid jeħles lil imsejkna mill-qilla tas-seta' tad-dlam u tal-qirda. U meta żmien intemlu u reġa' telaq minn fejn kien ġie, seta' bil-qawwa jgħajjad
irbaħt lid-dinja. Għaliex bil-ħlewwa tiegħu saħħar warajh lil-min bla ma kien intebaħ bil-qajla l-qajla ħaj kien qed jindifen. Ma' ġembi għaw l-Onorevoli Ministru Carmenu Abela, però llum mhux se nkellmek bħala fil-kapaċità tiegħek ta' ministru, però bħala persuna li taħdem ħafna u ħafna partikolarment f'dan it-tempju dedikat lil Santa Katarina, però naf li l-ġimgħa l-kbira hija ġurnata ġranet importanti u impenjattivi għalik u għall-qalbek ħafna. Jumma l-qalbi żgur, però dal-aħħar ovvjament minħabba impenju oħra mhux dejjem inkun nista' nagħti s-semu lejnu nagħtihej, però matul daw il-jim nkun hawnhekk kemm f'dan il-mument fejn tkun ħieġa l-proċessjoni u anki meta mbagħad jiġi l-mument fejn wieħed irid iżarma u jarfa l-affarijiet kollha biex imbagħad nippreparaw għall-festa tal-Għid. Allura minn dik li 8 snin kont dejjem attiv hawnhekk u naturalment tibqa' ġo fik u tibqa' tagħti l-għajnuna tiegħek. Grazzi ħafna Ministru Abela, ma stajniex ma nieħdux dan il-kumment tiegħek u hekk proprju ħalli f'idejk qed jien proprju l-ħruġ li għadha kif ħarġet il-vara l-kbira. Ekku, dejn hija ħruġ partikolari għaliex kif sajtu taraw il-kurċifiss ikun qiegħed jiddawar la ġemba minħabba l-kobor tagħha tkun qiegħda titniżel fuq l-idej, toħroġ fuq l-idej. U eżattament kif l-istatwa mbagħad il-vara toħroġ hawnhekk fuq it-tsuntir tal-Knisja tkun qiegħda tarġa' tintrefa fuq l-ispalla, anzi mill-ewwel fuq il-forċini sakemm il-banda belanti sa tkun qiegħda tieħu il-post tagħha quddiem. Il-vara l-kbira, fil-waqt li l-figuri ta' San Juan u l-Madalena huma xogħol Giovanni Darmanin li jiġi ħu Karlu Darmanin li diġà smajna dwaru, ħadd ma jaf minn fejn u min ħadem il-kurċifiss. Madankollu jider antik aktar mill-istatwi illi jakkumpanjaw. Ta' min jinnota li f'din il-vara Kristu jider diġa mejjet u għalhekk brasu mejla l-isfel, ġembu minn fut. Għajdut antiki sa mill-qedem jgħidu li dan il-kurċifiss li juri li Kristu mejjet kien ta' familja Ingliża li kienet residenti fit-triq San Gregori, triq li tieħu mal-ġemp tal-Knisja. U li kienet iżżomm fid-dar tagħha u ngħata lill-Knisja bħala weda li permezz tiegħu kienet saret il-vara l-kbira li qed naraw illum. Il-weda kienet anzi ngħata bħal ex voto wara li kienet qabdet id-dar tagħhom u dan kien l-unika ħaġa jew inkella wieħed mill-ftit affarijiet li ma kinux inqerdu bin-nar fid-dar tagħhom. Id-disin tal-irjus tas-salib kienu saru minn Franz Tribi u nħadmu minn Vince Kuxkiri ta' Taslima. Għaliex lanza daqs fleġġa, ferriet il-qalb divina, biex l-aħħar dem u ilma jingħata imħabba fina. Longinu ntebaħ fiss u sar ukoll qaddis bid-dem li tara lih. Lanza l-infitt qalb Kristu. Nħoss biex xiftit sabar li naf li xejn ma ħassek kien mejjet lest tal-qabar. Longinu kbir soldat li ftaħt l-inna l-kustat sabiex niskennu fih. Ftit tal-ħnilu propju tkellimna mal-Onorevoli Abela, però żgur li mhux qiegħed waħdu għaliex hawn kif għamilna ċenn aktar qabel grupp sabiħ ta' volontiera li l-kol jaħdmu għal din il-ġurnata tantu tant impenjattiva u importanti għal din il-lokalità. Żgur li l-ġurnata tal-lum iż-żwieten tista' tgħid ikunu qegħdin jistennew għadaqs kemm jistennew il-festa ta' Santa Katarina propju f'Ġunju. Jekk mhux iktar ukoll għaliex hawn saħan sitra żwieten illi jgħidulek illi ikunu jħobbu wkoll il-ġimgħa l-kbira kważi iktar mill-festa titulari. Wieħed irid ifakkar ukoll illi minħabba li Santa Katarina qabel kienet tiġi f'Novembru kien hemm anke riskju illi l-festa mhux bil-fors tirnexxi minħabba l-elementi tat-temp. Allura ħafna mill-ħeġġa ta' żwieten ukoll kienet tingħata lill-ġimgħa l-kbira illi għaliex kien ikun hemm aktar ċans illi anke din il-festa u din it-tifkira tirnexxi anke minħabba l-elementi tat-temp. Ċertament illi jekk ikun temp bħal mhu allum kien verament xi ħaġa u verament xi ħaġa għall-qalb daw kollha li jkunu jħobbu. Temp li ħareġ perfett tad-dilettanti tal-ġimgħa mqazza għaliex kif qegħdin naraw Brajl laqqa sħabu waħda llum. Kont Lariu għal dak li kellna nhar il-ħadd li għadda meta kellna wkoll xi purċessjonijiet li b'xi mod jew iħorġew anke
ftit għal-kem ftit ġew affettwati fit-tħul partikolarment minħabba tartaxxi tal-li beda jagħmel. Kollox perfett qed jien anke wkoll jekk tinnota l-bnadar illi hawn armati fuq il-bjut kemm taż-żewġ soċjetajiet mużikali. Anke wkoll qegħdin naraw il-bandiera li hemm fuq is-sedi taż-Żejtun Corinthians, rih perfett. Illi bandiera hawnhekk nixtieqkom mod mill-iżba. Ma nixtieqkom tkunu qegħdin tinnutaw la qegħdin nikkumentaw dwar il-bnadar li waqt li l-bandiera tal-aqda mużikali Belentu tal-Corinthians u tal- u ta' dawk in-naħa jperpru lejn naħa il-bnadar li qegħdin naraw minn triq mater boni konsilji u l-bandiera li tperper fuq il-każin tal-aqda banda Żejtun ikunu qegħdin iperpru f'direzzjoni opposta. Dan minħabba li l-Knisja hija mibnija mibruma mal-kumplament tal-bini u hawnhekk ir-riħ jobrom xi ftit ukoll. Irridu ngħidu misset jien qegħdin naraw il-bandiera tal-aqda banda Żejtun illi għamilna ċenn ukoll aktar qabel biċċof illi hawn numru ta' ċfuf suwed illi hawn f'din il-lokalità taż-Żejtun. Irridu ngħidu wkoll li għandna l-vara l-kbira quddiemna illi fil-bidu tal-snin 1700 fil-bidu ta' 18 seklu meta kienet bdiet issir il-purċissjoni għal xi 30 sena sħaħ ma kienitx baqgħet toħroġ il-purċissjoni tal-ġimgħa l-kbira waqt li lejn l-aħħar ta' snin 70 meta l-isqof ta' dak iż-żmien kien ordna li ma jipparteċipawx il-banet mal-purċissjonijiet tal-ġimgħa l-kbira kienet inħarġet il-vara l-kbira niżluha mal-art u kienu qalu illi qabel tintefa l-banda tal-aqda mużikali Belant u d-dima biex takkumpanja il-purċissjoni ma kienux ser ikunu qegħdin jerfgħu il-vara mill-art u hekk kienu ser ikunu qegħdin waqfu l-purċissjoni. Kif iddur il-vara kif tinżel minn fuq it-tuntir nistieden it-telespettaturi illi qegħdin isegwu l-istazzjon tagħna jaraw il-mod illi bih dinjitus irridu nieħu. Il-mod dinjitus illi jdawru il-vara propju rrefija biż-żifna wkoll mal-marċ funebri illi qegħdin naraw xi ħaġa illi ili ninnota mill-ewwel vara illi ħarġet. Il-mod dinjitus mill-aktar dinjitus iduru l-vari f'din il-purċissjoni. U wieħed irid jgħid ukoll b'rabta ma' dak il-li qalet jien għandna dokumentazzjonijiet illi juru anke l-inkwiet li kien inqala f'pajjiżna meta dawn il-banet ġew imwafqa biex jieħdu sehem fil-purċissjoni tal-ġimgħa l-kbira tant illi semma partikolarment dak li kien sar fiż-Żejtun, però nafu wkoll li saħansitra fi bliet urħula oħra għandna dokumentazzjoni li turi illi saħansitra nqala xi ġlied u anke ġew arrestati xi nies minħabba din l-ordni li kienet ingħatat. Il-banda Beland taż-Żejtun fejn hija taħt id-direzzjoni tas-Surmast Rej Xiberras propju ħadet posta quddiem il-vara l-kbira fejn nikkalkulaw qed jien tikkorreġini inti li minn hawn u ftit ħin ieħor issa tibda wkoll tersa lejn il-Knisja Arċipretali il-ftuħ ta' din il-purċissjoni. Baqala ftit li għaliex it-triq hija waħda mhux ħażin sabiex tasal għalkemm it-triq hija iqsar u qegħdin ngħidu it-triq iqsar ser inħalli f'idejn il-Viċi Arċipriet, il-kanunku Dylan Buġejja għaliex jista' jkun il-ju kien wieħed minn dawk li ddeċida li qasrilna xi ftit it-triq. Jiena nħobb niġbidlu naqra saqajh il-Viċi. Irrid ngħid ukoll li inti qiegħed hawnhekk bi grazzja fostna għaliex arġajt sprunajt u arġajt tajt imbuttatura lil dawk il-tradizzjonijiet fosthom il-funzjoni tal-erba ta' tnibri. Huma tradizzjonijiet imma bi preparazzjoni tajba għal dawn il-ġimgħat imqazza. U allura wara konsultazzjoni wara diskussjoni anke mas-saċerdoti ħassejna li l-erba ta' tnibri b'interpretazzjoni m'għadix kif kienet lanqas, nofru din il-possibilità. Hija okkażjoni sabiħa, kellna ħafna nies għaliha, kienet ukoll segwita anke live permezz tal-internet, u bidu tajjeb għal dawn it-tliet ijiem imqazza tal-Għid. Jalla dawn l-esperjenzi ma jkunux biss folklor imma preparazzjoni spiritwali għall-Għid. Jina naħseb illi fuq nota differenti kemm xejn leġġera rridu ngħidu u rridu nħeġġu l-itfal għaliex din
l-aktar tinżel tajjeb magħhom it-tfal, l-aktar b'mod partikolari lejl aħħar. Jiena kont hawnhekk l-erba' u ħadd nigost nara l-filmat għaliex issa minn hawn ftit ħorsa nkun qegħdin insegwu feature illi għamilt inti, imma l-aktar parti leġġera tagħha kienet labbatini naħseb illi jattendew kollha fil-ħin tat-terremot għaliex is-siġġu mhux biss sabtuħ mal-art tawh bis-sieq u tawh bl-idej ukoll. Nalla kien marbut għax kienu jwadbuh naħseb. Grazzi ħafna konok, l-auguri tijak issa għada meta nkunu qegħdin niċċelebraw l-Ajt, il-Viġili tal-Ajt. Nixtieq inwassal il-viċinanza tagħna il-kull persuna li tinsab waħedha d-dar bħalissa. Forsi il-ġimgħat il-kbar tagħha huma iktar twal minn tagħna minħabba xi forma ta' mart jew solitudni. Aħna qegħdin viċin tagħhom fit-talb ekku fil-preżenza Kristjana ta' xulxin. Lejt it-tajjeb il-kulħadd. Grazzi ħafna, jiena għan-nom ta' dirigenti, għan-nom ta' sħabi, kollegi, jiena wkoll narġa' nirreċiproka u narġa' nwassal lilkom li forsi għadkom kif inha qattu magħna festi mill-aqwa l-Ajt it-tajjeb, l-Ajt san u Ajt qaddis. Intant minn hawn u ftit ieħor inkunu qegħdin nassistu għal l-aħħar tliet varji li ser ikunu qegħdin joħorġu hawnhekk mill-Knisja Arċimatriċi u Arċipretali iddedikata lill-Qaddisa tal-Orjent, Santa Katarina tal-Ixandra. Mill-ewwel ittra ta' Pietru Apostlu. Kristu wkoll batalikom u ħallilkom eżempju biex timxu fuq il-passi tiegħu. U li ma kien għamel l-ebda dnub meta jruh ma weġibx bit-tajjir. Meta bata, ma jeddiċ, imma ħalla fidejn l-imħallef ġust. U tabba bit-nubietna, sa fuq is-salib, biex aħna mmutu għad-nubiet u ngħixu għall-ġustizzja. Bil-ġrieħi tiegħu intom fiqtu. Intom kontu bħal naċ mitlufa. Imma issa erġajtu lura għand ir-raj. U l-assis ta' ruħkom. Wieħed jinnota meta jħares dejn il-personaġġi hawnhekk anke n-nisa il-preċiżjoni tal-mod ta' kif ikunu qegħdin jirranġaw jew ikunu rranġaw xarhom fil-kuruni għal dak il-personaġġ li jkunu qegħdin jirrappreżentaw. Dan ifisser u jkompli jagħtina stampa ċara ta' dedikazzjoni li iżwieten għandhom sabiex din il-tifkira tal-passjoni ta' Sidna Ġesu Kristu tiġi mwasla bl-aktar mod li wieħed tqarreb lejn ir-realtà ta' dak il-jum li ġara aktar madwar 2000 sena ilu. Minn hawn ftit ieħor se nkunu qegħdin nassistu għal vara oħra, il-vara tal-pjetà. Imma rajna wkoll li joħorġu s-simboli qegħdin naraw li ħarġu il-faxex u l-bombli li fihom kellhom il-mirra u s-sabara li skont kif jingħad kienu madwar mitlibra, li mitlibra li kieku kena neqilbuhom għallum il-ġurnata iġibu madwar 45 kilo. Il-ġisem tal-mejjet kien jinħasel, kien jindilek b'din il-fwieħa u sabbara li kienet tkun bħal żejt maqut, kif qegħdin ngħidu li kienet waħda qiebsa ħafna bħal żejt biex ngħidu hekk isek qed tara qed tħoss il-qatran f'idejk li l-ġisem kien jindilek biha imbagħad jitgeżwer fil-faxex u jitpoġġa fil-qabar għad-difna. Limma tfejn f'ċertu postijiet reliġjonijiet oħra għadhom jużaw l-istess użanza ta' dak li permessijaw kienu difnu il-ġisem ta' Sidna Ġesu Kristu. Jinna fal xiex dad moħ għalfejn qed tikbi u taħsel dawk ħaddejk għatrid safjin. Jinna fil-għala qalbek hija mnikta u naf ukoll għax leħnek qed inin. Il-ħarsa ħelwa tiegħek fuq id-dinja tinsab imwarba l-kollox minn bnedmin. Kulħadd tinsek, kulħadd fil-ġenp iżommok, bidluk malena firħa imsejknin. Minn hawn ftit ieħor se nkunu qegħdin nassistu għall-istatwa ta' Ġesu mqiegħed fih dan omu. Ħanarġgħu naraw l-istess xena li rajna aktar kmini permezz tal-vara l-kbira li l-vara titniżel fuq l-idej u toħroġ fuq l-idejn mill-bib tal-Knisja b'attenzjoni li ma bħala li mbagħad kif toħroġ hawn barra din il-vara tkun qiegħda tintrefa' mejjuna wkoll minn persuni oħra li jkunu ġewsa biex jagħtu l-għajnuna tagħhom
biex din il-vara titla fuq l-ispalla u mill-ewwel tinżel għal fuq il-forċini. Kienu bosta il-poeti Maltin u anka ovvjament barranin, però aħna jinteressana nsemmu il-poezija Maltija illi taw il-ġieħ lill-Omna Marija Addolorata. Għalkemm dina mhijiex il-vara propja tad-duluri għaliex fadal vara oħra li tfakkarna f'dak l-episodju, però ċertament meta naraw ġbija ta' Omna Marija iż-żomm li l-bina Ġesu Mejjed fiħdana aħna niftakru wkoll fid-duluri. U permettuli għal ħin li ġej naqralkom poezija per eċċellenza f'ġieħ Marija Addolorata. Qiegħed nirreferi għal-poezija ta' Rozar Briffa l-Anja tal-Imnikket. O Madonna tad-duluri, mhux il-ward jinfittix tħanseb baħdarek, unfewaħlek lill-artalek, imma xxewk minn qalbi xxari, u l-olliq marrat musfari. O Madonna tad-duluri, dana biss. O Madonna tad-duluri l-oħrajn ġew u bid-deb għamru lil-darek, u bil-ħaġar sawru artalek, jina biss kont il-barrani minar ward u debilani. Jiena biss. O Madonna tad-duluri, ma stmerrejx int lill-imnikket ġewwa darek, ma tbissimt minn fuq altarek. Kollok ħlewwa, kollok ħniena, serraħt int lill-qalba jiena. Inti biss. Il-vara ta' Ġesu qiegħed fiħdan Marija, din il-vara hija magħrufa bħala l-pjetà, jew inkella kif hija magħrufa ma' żwieten id-duluri l-ġdida. Din il-vara nħadmet minn Angelo Capoccia ta' Lecce fis-sena 1965. Hija kopja tal-famuża Pietà tal-Michelangelo, għalkemm ġew miżjuda l-figuri ta' Nikodemu u Giuseppi d'Arimatea. L-irjus u l-brazzi huma xogħol ta' Tarcisio Cassar fuq id-disinn ta' Giuseppi Spiteri. Fuq il-bradella insibu zukkira tal-fidda motija mill-familja Zara, il-familja ta' Walter Zara, li jiġi il-papa tal-awtur bravu Trevor Zara. Kif qegħdin tinnutaw wara id-duluri l-ġdida kif hija popolari hawnhekk fost iż-żwieten, joħroġ issa l-Abbatini segwi wkoll il-kleru ta' din il-parroċċa illi aktar qabel ukoll għall-ħabta ta' tlieta. Rajnjom ukoll waqt il-funzjoni tal-adorazzjoni tas-salib. Ekku, infatti qegħdin naraw illi il-purċissjoni qiegħda titmexxa minn Patri Salf illi huwa il-kappillan tal-lokalità ta' Taġbiex illi huwa imsieħeb mid-djakni Mark Spiteri illi qiegħed jagħmel id-djakonat tiegħu hawnhekk iż-Żejtun u djaknu Aaron Zara illi huwa xlukkajru li għandu parentela minn hawnhekk miż-Żejtun. Min hawn ftit ieħor issa ser inkunu qegħdin rajna wkoll li skont kif tajt l-istorja ħarġu l-uniku żewġ personaġġi li kienu joħorġu sa' qabel it-tieni gwerra dinjija, Giuseppi d'Arimatea u Nikodemu li kienu marru jitolbu l-ġisem mejjet ta' Sidna Ġesu Kristu u biex jitfnuh f'qabar ġdid li huma kienu ħafru. Naraw illi minn hawn ftit ieħor ser ikun qiegħed joħroġ il-monument. Din il-vara magħrufa aktar bħala il-monument li nafu huwa illi l-korp ta' Kristu Mejjed magħmul mill-karta pesta inġib minn barra x'aktarx minn Spanja, iżda ma nafux meta. Is-sodda monumentali illi naraw illum ħadet post waħda aktar antika u nħadmet fis-sena 1932. U ta' min jinnota hawnhekk illi din is-sodda ma saritx akbar minn hekk għaliex il-purċissjoni qabel kienet tgħaddi minn triq li aħna ġib li sem ta' triq ħabel ix-xajr wara l-Knisja illi hija wiesa' ftit aktar minn qama. Allura dan il-monument kien sar ta' ċokon daqshekk sabiex ikun jista' jgħaddi minn din it-triq. L-Anġli li jżejnu il-kantunieri saru mill-istatwarju Wistin Camilleri. Ix-xogħol sabiħ tar-rakmu tad-deb sar kollu mis-sorijiet tal-Istitut ta' Ġesu Nazzarenu fiż-Żejtun. Fl-imoddi din il-vara kienet tinġar minn reffija minn taħt il-fal drappa li qegħdin naraw taħt l-istess vara. U erba' saċerdoti kienu iżommu it-tarf tal-fal drappa mill-kantuniera. U dim l-istess vara kienu kien hemm mużiċisti, idoqqu u jkantaw il-Miserere.
il-gandilabri li kienu jakkumpanjaw il-monument kienu jkunu b'seba' globi kull wieħed. Għalkemm ġdid il-qabar tiegħek, fajt ħallinna fruħna l-koll. Ebda nifs, ebda taħbita, tlifna l-ħajja aħna wkoll. Mill-Evanġelu skont San Mattew. X'kien sar fil-għaxija ġie raġelani minn Armatea jismu Giuseppi, li wkoll kien sar disċiplu ta' Ġesù. Marant Pilatu u talbu l-ġisem ta' Ġesù. Imbagħad Pilatu ordna li jingħatalu. Giuseppi ħall-ġisem u kefnu fl-iżar nadif. Għedu fil-qabar ġdid tiegħu li kien ħaffer fil-blat. Gerbeb ġebla kbira fid-daħla tal-qabar u telaq. Iżda Marija ta' Magdala u Marija l-oħra baqgħu hemm bil-qiegħda biswit il-qabar. Ningħaqdu l-ġnus tad-dinja madwar l-imqaddes qabar. Nixjelu ż-żejt ta' qalbna kull ħejl, kull ħlejqa hawn tinġabar. Bħall-anġli nitbaxxew u l-Kristu naduraw li miet minħabba fina. Inżejnu l-qabar tiegħu nixjelu d-dawl tax-xema u għajnejna bit-tpattija nisiltu mqar biż-dema. U nsabru lil Marija il-qalb tagħha mifnija untuha is-slim u l-ħajr. Miegħi fuq is-suntir tal-Knisja għandi lil Dun Gino Gawċi illi diġà għamilt referenza għalih aktar kmieni għattilkom illi Peter il-maktur illi għandha l-Veronka id-disinja wkoll ir-rakmu illi inħadem fis-sannat Għawdex. Dun, inti għandek rabta partikolari ma' din il-purċissjoni, forsi għax il-papa tiegħek illi ħalla din id-dinja fis-sena 1995 spruna fik dan il-mistier. Imma iżwieten kif tista' tkun wieħed ikun qiegħed iħollhom minn dawn il-tradizzjonijiet il-kult li mħabba lejn il-ġimgħa l-kbira? Ma tistax. Jiena semmejt il-missier, jiena l-missier kont ngħidlu pa mmorru sa Spanja naraw il-ġimgħa l-kbira u kien jgħidli x'nagħmlu b'tagħna. Ġifiri, għatma morna barra, dejjem mawnek, minn tifel xkejken jiena mija u ġifiri nħosem fil-proċessjoni, wara missieri li kien jagħmel ħafna statut għal-ġimgħa l-kbira sar, allura naturalment il-passjoni baqgħet hemmhekk, u din il-proċessjoni hija biċċa xogħol li toħdinna sena sħiħa. Ġifiri, jiena segretarju tal-kumitat, kumitat li inħoloq apposta lek biex jorganizza din il-proċessjoni issa saret kbira kif in-nies setgħu jaraw. Imma l-biċċa xogħol tagħna hija dejjem li nżommu proċessjoni serja, personaġġi u kostumi ta' livell u naturalment anki l-istatwi li joħorġu jkunu wkoll anki statwi li kemm jista' jkun aħna dejjem noqogħdu attenti li kollox jinżamm f'kundizzjoni tajba. Grazzi ħafna Dun, nawguralek il-kumplament tal-ġurnata tajba u lajt it-tajjeb. L-issemmija u l-nies kollha li qegħdin segwu din il-proċessjoni. Grazzi ħafna. Ħarġet il-vara ta' Marija Addolorata, magħrufa wkoll bħala d-Duluri l-qadima u li toħroġ proċessjonalment nhar jum id-Duluri. M'għandniex informazzjoni ċara ta' min ħadem il-figura tal-Madonna għalkemm hemm min isostni li bħala vari oħra fl-istess lokalità din hija x-xogħol tal-Ecce. San Juan huwa żieda riċenti u sar minn Alfred Camilleri Cauchi fl-2004. Qablu kien hemm Anġlu żgħir ta' Giuseppe Cilia arkub tiegħ iżhom is-simboli tal-passju. Ta' min jgħid illi matul iż-żmien kien hemm bdil kontinwu bejn il-figuri ta' San Juan u l-Anġlu. Fil-fatt fil-bidu tas-seklu 20 kien hemm Anġlu bil-wief għal ħabta tal-ewwel gwerra inbidel ma' dak li konna naraw sal-2003. Ftit qabel l-aħħar gwerra dan l-Anġlu reġa' nbidel mal-figura ta' San Juan xogħol Wisting Camilleri li iżda ma jidhirx l-intoġo pur reġa' nbidel mal-Anġlu wara sentejn. Id-disinn u x-xogħol tal-Bradella huwa ta' Manuel Buħaġar fis-snin ta' wara l-gwerra. L-irjus tas-salib huma d-disinn ta' Franz Tribi u xogħol ta' Vincent Kuxkiri. Tep wis hawnhekk għall-kuntarju ta' dak li nkun qegħdin naraw f'lokalitajiet oħra. Ninnotaw li l-penitenti jew inkella dawk il-mixjiet devozzjonali ma joħorġux wara r-redentur imma joħorġu eżattament wara d-duluri. Hawnhekk hawn bosta tradizzjonijiet li minn hawn uftieħor se nkun qegħdin waslulhom informazzjoni dwarhom ukoll. Xtaqt li quddiem ix-xbija ta' Marija Addolorata naqsam magħkom dan il-ħsieb u din id-dalba. Fit-28 ta' April tas-sena 2009 il-Papa Benedettu kien għamel talba sabiħa lil Verġni Marija Addolorata. Dana kien sar fil-moment ta' tbatija.
Din it-talba mela meta żar lil dawk li ġew mill-quta mit-terremot ġewwa l-Akwila fl-Italja. Isimgħu bi spirtu ta' ġabra din it-talba tal-Papa. O Marija, o Wisq maħbuba tagħna, int li toqgħod qrib is-slalib tagħna, bħalma qajt ħdejn dak ta' Ġesu. Qawwil fidi tagħna sabiex anke jekk mifluġa bid-dulur, nżommu fiss il-ħarsa tagħna f'wiċċ Kristu, li fih fit-tbatija estrema tas-salib deret l-imħabba kbira u safja ta' Alla. Om tat-tama tagħna, għatina l-għajnejn tiegħek biex lil mit-tbatija u l-mewt naraw id-dawl tal-qawmin tiegħek u ta' Sidna Ġesu Kristu. Għatina l-qalb tiegħek biex inkomplu anke fil-momenti tal-prova, inħobbu u naqdu lil xulxin. O Marija Santissima Sidna tas-salib, itlob għalina. U b'dik it-talba li għadu kemm wasilna Brian, wasal il-ħin illi bħalma minna aktar kmini għadnilkom illi fi Żejtuna hawn tradizzjonijiet partikolari illi ma jinstabux fir-ħula oħra. Ħejjejna feature illi se nkunu qegħdin naraw issa u mbagħad narġgħu niġu lura hawnhekk fuq it-tsuntir sa biex inkunu qegħdin nagħlqu din ix-xandira mil-lokalità ta' Żejtun li għadha kif ħarġet mill-Knisja Arċipretali u Arċimatriċi iddedikata lil Santa Katerina Verġni u Martri li ma feature ser inkun qegħdin insegwu li ser ikun qiegħed jitwassal lil nagħmel il-Viċi Arċipriet ta' din il-lokalità il-Kanonku Dilin Buġejja. Dejjem storja oħra, hemm dejjem iżjed minn dak li jolqot lajn. Hekk jistqar il-poeta Ingliż Judejn tas-seklu 20. Għadna kemm rajna l-purċissjoni taż-żejtun. Ma żgur ċertu affarijiet ħarbulna minn quddiem għajnejna, għax hemm dejjem iżjed minn dak li jolqot l-għajnejna. U għalhekk f'dawn il-ftit minuti hekk se naraw dak li huwa uniku fiż-żejtun. Li jinsab hawnhekk u li jifforma tradizzjoni tal-ġimgħa kbira fiż-żejtun biex imbagħad offrewha lill-irwieħ kollha ta' Malta. Liben t'Alla fuq is-salib jinsab arwin. It-tunika ġiet imtella bix-xorti u meħuda mis-suldati huwa ma fadallu xejn. Fuq is-salib jirrevela ruħu b'mod estrem il-mod kif Ġesu jitwaħħad ma dawk li tilfu d-dinjità tagħhom. Hekk tassew deskrizzjoni preċiża li jagħti l-Papa Franġisku fl-aħħar ittra apostolika tiegħu. Il-ħnina u l-miżerja. Hekk il-Papa Franġisku jkellimna fuq it-tunika, dik li ttieħdet mingħand Ġesu, u dik li mhix preżenti propju f'din l-istatwa unika. Ma tinsab imkien iżjed ġewwa Malta. Statwa li kienet fil-Knisja Filjali tas-Salvatur ġewwa Żejtun u propju issa qiegħda fil-Mużew Parrokjali
ta' din il-parroċċa. Huwa każ ċar fejn it-tessut, it-tunika, toħodna t-test għal-moment fejn Ġesù jitneħħam it-tunika u sseħħ il-flagellazzjoni. Propju din l-istatwa hekk jisimha: Kristu wara l-flagellazzjoni. Hija xogħol tas-seklu 18. U ġiet propju hawnhekk frott id-devozzjoni Spanjola, tant li ġewwa Spanja nsibu diversi pitturi li jirrappreżentaw din ix-xena, propju minn Esteban Murillo, li pinġa diversi pitturi ġewwa l-Knejja Spanjoli. F'din l-istatwa naraw l-intensità, hekk Alla kemm ġi flagellat. Qed jipprova jiġbor ftit il-porpra biex jimsaħ ftit mid-demm li qed jinixxi minn ġismu. U Alla li jibki. Insibu diversi momenti fil-Bibja fejn Alla jibki. Ġesu jibki quddiem Ġerusalemm u d-destin li kien hemm lesta lih. Insibuh jibki quddiem il-mewt ta' Lazzru. U propju f'din l-istatwa naraw id-dmugħ ta' Ġesu li niżlin minn għajnejh. Però mbagħad ninnotaw ukoll l-anġli. L-anġli kważi preżenza sikta. Preżenti fl-assenza tagħhom. Bħal Alla. Preżenti għalkemm ħafna drabi ikun siket. Propju din l-istatwa m'għandix tunika. Ġesù għaru jien. Però f'din l-istatwa għalkemm hemm xejn, hemm kollox. Hemm dak kollu li għandna bżonn biex nifhmu il-ġimgħa l-kbira fiż-żejtun. Minn Kristu wara l-flagellazzjoni jew issa l-aħwa nimxu għal xi ħaġa unika oħra fil-parroċċa taż-żejtun fil-ġimgħat imqazza. Dan huwa salib ortodoss mamur mill-weraq taż-żebbuġ. Xi ħaġa wkoll unika ninsibu fil-parroċċa taż-żejtun. Fl-ebda parroċċa oħra f'Malta ma jsir propju dan is-salib. U jfakkarna fil-Vant. Għaliex propju f'ħadd il-palm Ġesù jiġi minn Betfaġe, il-Vant ta' Ġerusalemm. Ekku jiġi mill-Vant Ġesù, għax mill-bib tal-Vant l-Anġlu tal-Mulej, il-Profet Eżekjel jgħidilna li telaq u mar propju lejn l-olja taż-żebbuġ. Biex issa Ġesù jiġi propju minn hemm il-Vant biex jerġa' jieħu possess tat-tempju li minnu kien telaq Alla qabel. Mill-Vant jiġi Ġesù biex jidħol Ġerusalemm. Palma mill-Vant titwielet is-siġra taż-żebbuġ propju mis-Sirja. Ġiet minn hemm din is-siġra Mediterranja biex imbagħad infirxet fl-Ewropa u fid-dinja kollha. Infirxet f'Malta tant li tat l-isem lil diversi lokalitajiet bħal Ħaż-żebbuġ, Għajn Żejtuna, Bir Żebbuġa. U fuq kollox iż-żejtun. Kull nhar ħadd il-palm, propju dan is-salib miż-żebbuġ jiġi f'purċissjoni mill-Vant ta' din il-Belt tal-Belt f'Beland, propju jiġi purċissjoni mill-Knisja Filjali ta' San Girgor, biex imbagħad jitpoġġa b'mod uniku fuq il-faċċata tal-Knisja għal sena sħiħa. Biex imbagħad is-sena ta' wara jitniżżel mill-faċċata u ftit qabel ras ir-randan jinħaraq. Biex imbagħad l-irmiet li jkun għad fadal jitpoġġa fuq il-poplu Kristjan fil-bidu ta' randan ġdid.
nistgħu ngħidu li mill-vant irċevejna ħafna. Irċevejna ż-żebbuġa meqjusa sagra mill-Griegi. Oħrajn għalihom ja simbolu ta' erf, ta' fertilità, ta' poter, ta' purità. Imma lina l-insara ż-żebbuġa dejjem tħaddar hija simbolu ta' slim. Dak is-slim li ġie rikeb fuq ħmara. Nistidinkom għalhekk. Issa mmorru fil-Knisja Arċipretali biex naraw xi ħaġa oħra unika fil-Parroċċa taż-Żejtun. Nisabu propju fil-kappellun tal-Knisja Arċipretali taż-Żejtun. U hawnhekk jolqot lajn l-abside li nsibu fil-parti ta' fuq ta' din il-Knisja. Impitra fis-seklu 18 minn Gianni Kolbu Ħaġar. U propju din il-pittura f'din l-art sella tfakkarni f'dak li jgħid il-Kardinal Ugo ta' San Vittor. Dan jgħid li l-iskrittura hija ktieb wieħed. U dan il-ktieb huwa Kristu. Kollox jitkellem dwaru, kollox idur miegħu ma' Ġesu Kristu f'din l-art sella. Propter nijam karitatem suwam bis-saħħa kbira li biha ħabna. Hekk jikteb San Pawl l-Efesin u hekk jipitter Gianni Kolbu Ħaġar f'din l-art sella. Bis-saħħa ta' Ġesu Kristu imma wkoll bis-saħħa tal-fratellanza tal-agonija li ħallitinna dan il-kapolavur fil-kappellun taż-Żejtun. Din l-abside frott l-influenza tal-preti naraw is-saħħa tal-kuluri li bihom ipitter Gianni Kolbu Ħaġar. Kif ukoll il-preżenza enormi ta' Kristu mejjet u d-dawl li joħroġ minnu. U madwar Kristu mejjet naraw it-triangolu, is-simbolu ta' Trinità, kif ukoll serp ċirkulari li jissimbolizza l-eternità. Propju minn din l-abside naraw kemm Alla li daħal fiċ-ċentru tad-dinja jidħol b'saħħa bħal kuluri li jpitter bihom Bu Ħaġar. Jidħol b'saħħa biex permezz tas-saħħa tiegħu jassorbi ġo fih id-dnub. Is-saħħa ta' din l-abside narawha wkoll fiż-żewġ taqsimiet li hemm fil-ġnub. Fuq naħa nsibu pereżempju is-Sultan David bl-arpa u l-kuruna, kif ukoll il-profeta Daniel bl-iljun ħdejh. Fuq naħa l-oħra nsibu l-profeti bħal Eżekjel u Iżajja. Insomma, f'kelma waħda fi ftit metri kwadri nsibu l-istorja kollha tas-salvazzjoni u l-personaġġi li tawna toma ta' Ġesu Kristu qabel ma ġi u bis-saħħa kollha tagħna l-fidwa. Ninżlu l-isfel mill-abside fl-istess kappellun ta' Tramuntana tal-Knisja Arċipretali taż-Żejtun biex niltaqgħu mbagħad mal-Kurċifiss, mal-kapolavur tal-proġett hekk imsejjaħ Gloria, meta l-Fratellanza tal-Agonija wetqet dan il-proġett. Bħalma ma nimmaġinawx Żejtun mingħajr il-purċissjoni tal-ġimgħa kbira, ma nistgħux nimmaġinaw il-Knisja taż-Żejtun mingħajr dan il-Kurċifiss. Wieħed mill-aqwa eżempji flimkien ma' dak ta' ħall-Balzan u ħallija, kurċifiss li l-umana għal 300 sena. U li propju il-komunità Żejtunija s-sena l-oħra, fis-sena ġubilari tal-ħnina, ħarġitu għall-ewwel darba pellegrinaġġ nhar ras ir-Randan mill-Knisja Filjali tal-Madonna tal-Ħnina f'Birideb għal hawnhekk għall-Knisja Arċipretali ta' Santa Katarina fiż-Żejtun.
għal min mhux paġġel jista' wieħed faċilment jara l-kobor ta' dan il-kurċifiss. Wieħed jinnota d-dettall, il-fiżjonomija, l-anatomija tal-ġisem tal-kurċifiss. Dan il-kurċifiss sar fl-1722 meta l-poplu Żejtuni propju kien qed ilesti din il-Knisja Arċipretali. Wis probabbli sar minn Alessio Algardi. Huwa frott l-influenza barokka li kellna f'Malta permezz tal-Kavalleri ta' San Ġwan, ma fih ukoll naraw l-eżuberanza, il-qawwa tal-barokk tal-artist famuż Taljan Bernini. Dan il-kruċifiss fl-imoddi kellu wkoll il-personaġġi miegħu. Kien hemm erba' personaġġi li jakkumpanjawh fix-xena ta' dan il-kappellun. Fuqna kien hemm il-Madonna u San Ġwan, fil-waqt li fuq naħa l-oħra kien hemm Marija ta' Kleofa u Marija Maddalena. Kif ukoll jingħad li f'dan il-kappellun kien imdawwar miksi bis-sħab tad-deb. Illum din ix-xena m'għadix magħna. Però jekk nifqu fuq il-kurċifiss, mod speċjali fuq għajnejh li ħarsu l-fuq, nistgħu nieħdu metafora dwar ħajjitna. Il-bniedem fin-natura tiegħu iħobb ibaxxi rasu, iħobb jingħalaq. Sant Augustin jgħid li l-bniedem huwa inkurvatu sin se jingħalaq minħabba dnub. Imma f'dawk l-għajnejn ta' Ġesù li ħarsu l-fuq jgħinuna niftħu, nespandu, nemnu li hemm realtà oħra apparti din id-dinja li qegħdin naraw. Jgħidu u jikkummentaw li il-barokk hija l-unika forza barranija li qatt maħallit il-pajjiżna. Pur naħseb dik hija u dak huwa kumment parzjali, hija biċċa mir-realtà. Il-barokk bla dubju influenza l-pajjiżna, il-barokk jittrasportak. Però l-barokk huwa iżjed minn hekk, huwa l-ġmiel fid-dettall. Dak il-ġmiel li rajnieh waqt il-purċissjoni tal-ġimgħa l-kbira taż-żejtun. Għaliex fiż-żejtun insibu propju xi ħaġa unika, propju l-bradelli. Dawn huma tminja jew aħjar disa għax bħalissa tissir oħra, xogħol ta' fil-panewijiet fl-interzjar ta' dawn il-bradelli. Ibba nistrija mill-aqwa li tur il-ġmiel tad-dettall. Ix-xogħol tal-interzjar tal-panewijiet fil-bradelli tal-istatu tal-ġimgħa l-kbira fiż-żejtun propju bdew mit-sinajlu bil-vara tal-ort. Segwew mbagħad il-vari tad-duluri tar-redentur li ngħidu wkoll issa li btiegħu wkoll huwa interzjat. U x'ma ngħidux ukoll dwar il-bradelli ta' Pilatu ta' tal-Ecce Homo u fl-aħħar waħda li saret din. Ta' Ġuda, xogħol mill-aqwa, li turi l-qawwa ta' Alla fid-dettall.
Tinnotaw li dan mhux xogħol ta' malajr, suq mexxi. Ħafna drabi dik hija s-soċjetà tagħna llum kollox funzjonali, kollox ta' malajr. U allura tajjeb insemmu l-artisti li ħadmu fuqhom bħal Mosse Dalmas, Manuel Buħaġar, Orenzio Buħaġar, Alfred Azzopardi, Vince Abela. F'dawn il-bradelli uniċi f'Malta naraw id-dettall. Il-ġmiel hemm insibuh. Darba Thomas Merton qal jekk trid tiskopri lill-Alla trid tuħu żmien. Take time għal dal-awtur Amerikan. U bl-istess mod biex aħna niskopru l-ġmiel li għandna f'pajjiżna fil-parroċċi tagħna idu nieħdu żmien, idu naraw id-dettalji. Danu dak li msemmi u msejjaħ Barabba, kandelabru bi 15 il-xema li propju l-parroċċa taż-żejtun żanżnet 3 snin ilu biex rġgħet tibdiet tagħmel l-hekk imsejħija u msejħa l-erba ta' Tnibri. Funzjoni mill-isbaħ li tagħti bidu għat-tridu tal-għid. Tnibri, tenebre mill-Latin li tfisser dlamijiet. U propju din il-funzjoni hekk hi magħmula. Magħmula mis-salmi meħud mill-ktieb tal-Lamentazzjonijiet fejn gradwalment xema wara oħra tintefa'. Finalment il-funzjoni tagħlaq billi x-xema tan-nofs il-15 il waħda tinqala minn posta u mhix awla tittieħed wara l-artal. Dik ix-xema ma tintefix, għal dik ix-xema tissinifika il-Ġesu irxoxt. Iva Alla jinħeba kultant minn ħajjitna, Alla kultant jidher assenti imma jibqa' preżenti f'ħajjitna. Din il-funzjoni mbagħad tagħlaq dak li hekk imsejjaħ terremot li jfakkar il-mewt ta' Kristu imma kif ukoll il-qawmin tiegħu. Propju minn dan il-kandelabru nistgħu nieħdu metafora minn ħajjitna. Hekk fid-dlamijiet fil-ġimgħat il-kbar tagħna dejjem hemm tama tad-dawl li għalkemm jinħeba jibqa' preżenti biex b'sorpriża mbagħad jirxoxta f'ħajjitna. Bekk temmejna din il-mixja qasira li għamilna ġewwa l-parroċċa taż-żejtun fejn rajna elementi uniċi li nsibuhom propju hawn. U għalhekk ma fadalli xejn ħlief nawguralkom propju minn hawn mill-post imsejjaħ Sevilja ta' Malta għax propju hija bejta tal-ġimgħa l-kbira minn hawn nawguralkom għid fejn għajnejna jistrieħu fuq l-irxoxt. Il-paċi magħkom. Fit-mim ta' xandira tagħna mill fuq iz-zuntier tal-Knisja Arċimatriċi u Arċipretali dedikata li Santa Katarina fejn assistejna għall-ħruġ tal-purċissjoni aktar kmieni assistejna wkoll għall-funzjoni tal-bewż tas-salib. Ma baqalni xejn ħlief jiena nawguralkom lajt it-tajjeb għan-nom ta' l-istazzjonijiet Wan, Brian, Aaron. Ċertament ukoll jiena naqsam l-istess sibijiet lajt it-tajjeb lilkom telespettaturi kollha kien pjaċir tagħna li waslulkom dan is-servizz propju min-nofsija l quddiem. Aħna nittama wkoll li l-gost tagħna wkoll sibtu ħintom fid-djar tagħkom. Ħajr lill-kru kollu li ħadem il-lejla taħt id-direzzjoni ta' Derin Parnis, grazzi lilkom telespettaturi tal-istazzjon One anke wkoll l-issemija ta' One Radio nittama li mill-ġdid konna ta' servizz mill-aqwa għalikom il-telespettaturi u s-semija tagħna. Jiena wkoll nagħtma l-kollegi sħabi nawguralkom lejt it-tajjeb.